Jiena ma nistax nifhem għalfejn għandha tkun entità bħal tagħna li tagħmel studju u tajt isma'. Irridu jkollna pjan aħjar. Ir-rustiku madux ta' dis-sena u li għallik minn rustiku. Taf minn għandu rustiku? Inti nazzjonalist? Edi għandu rustiku. Skoprejt li għandi talent li ma kontx naf. Naf li ħossib li pjanti. Kont noqtol kollox qabel. Però jistqaru li wkoll li wieħed mill-akbar kompetituri għar-riżorsi umani għall-privat u għall-istat. Daw tħalt f'uffiċini tal-gvern sibtom fis-segretarjati. Għattilhom x'intom tagħmlu hawnhekk intom. Intom ta' chamber. Hoj! Sabiħ dar reklam. Bil-defaw najdu kelma l-baz. Mil-wahda neħibu t-nejn. Nifmux dwar x'qadrednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? F'dan l-episodju ma' Abigail Mamo li hija s-CEO tal-Kamra għan negozji żgħar u medji se nitkellmu preċiżament dwar l-irwol tal-Kamra fis-soċjetà fid-dinja tal-kummerċ u ħwejjeġ dik ix-xorta nitkellmu wkoll dwar il-problema tan-nies li jitilqu mis-settur privat biex imbagħad isibu xogħol mas-settur pubbliku, nitkellmu dwar il-governanza ħażina, l-mudell ekonomiku Malti, l-investiment f'Malta, kif ukoll il-problema perrentnjali li minsib nitħaddet ħafna dwarha ma' ħafna nies diversi tal-inflazzjoni. Qabel ma nitilqu nixtieq infakkarkom li dawn huma l-azzjendi li jappoġġawna għal daqstant jekk intom tixtiequ tagħtu sosten lil dan il-podcast wieħed mill-aqwa modi huwa billi tagħmlu użu ta' nies jew il-kumpaniji li lilna ituna l-appoġġ. Dawn huma l-Hungry Hippie, il-Browns, il-Maple, Teatru Malta, Derek Meats, Apex Media, il-Garmin, il-Vini e Kapriċi ta' Bram, Ferrara Casa, Kutriko u e-cabs li infakarkom li permezz tal-apps tagħhom tal-app tagħhom huma bl-irħas fis-suq u l-iktar li jaslu viċin tiegħek malaj u dini verità għal kemm f'Malta u kemm f'Għawdex. Aktar minn hekk nixtieq nirringrazzja lil patruni tagħna li jappoġġjawna u ilhom jappoġġjawna sa mill-bidu ta' dan il-proġett hija komunità tassew għal qalbi u nħeġġek jekk tixtieq tagħti appoġġ il dan il-podcast li tissieħeb intu ukoll ma' din il-komunità u tkun tista' tkun qiegħed ukoll hawnhekk parteċipi biex tara l-podcast live. Patreon.com/John Mallija biex tissieħeb. Għalet lana. On y va, on y marche, titkellem Franċiż? Petit, beaucoup. Petit u beaucoup? Petit. Bħedna sebbatek mal-ewel, xej, offside barra. Mela, il-lum għanna l-Abigail Mamo li hija il-CEO tal-Kamra tal-Negozji żgħar u medji li preċedentament kien jisimha il-GRTU. It-tini għara spiex ta' sommarju ta' xin il-funzjoni ta'kom fis-soċjetà u xinu mal-lanijiet tal-organizzazzjoni ta'kom. L-organizzazzjoni la teżisti 75 years u mill-bidu l-antana kien li nkunu ta' support tan negozji żgħar u medji. Ġifieri aħna nipproteġu l-livelihoods tan negozji żgħar. U ovvjament min jaħdem magħhom, naraw li jkollhom support differenti, naraw jekk hemm xi ħaġa qed tfixkilhom, jekk hemm xi ħaġa taqlilhom l-operat tagħhom. Dik inkunu hemmhekk aħna biex ngħinuhom bil-metodi differenti li għandna biex isolvuha xi ħaġa, naraw li ma jkunux weħidhom. Naraw li hemm aħna jħossu li qegħdin hemmhekk aħna biex nissapportjawhom tul, ġifieri aħna ma nitlux fil-business per se, imma li għandhom bżonn relatat mal-aspett regolatorju, relatat ma' diffikultajiet li jkollhom challenges tfixkil. Jafu li ħajsibuna hemmhekk biex ngħinuhom u nassistuhom. Il-parti regolatorja nifhimha sew, fis-sens li intom tikkonsultaw jew almenu naħseb li nifhimha sew, ħaniprova nispjegaħlek wara li għandi żball. Li intom taraw kif tistgħu tipperswadu il-gvern sabiex permezz ta' inizjattivi, fondi u ħwejjeġ ta' din ix-xorta id-dinja tan-negozju titjib. jew jinħolu ambjent fejn negozju jista' jsir b'mod iktar effiċjenti, faċli, eċetera. Dik il-parti nifhimha. Però ma bdejt tagħmel isu
bdejt tippunta lej metodi oħrajn li jmorru lil mill-qasam regolatorju. X'inhu ma dawk? Per eżempju, parti mix-xogħol li nagħmlu li aħna naraw kif nagħmlu nihighlightjaw l-importanza li wieħed juża n-negozju lokali, li wieħed jixxi mill-lokal, li nillinkjaw il-konsumatur man negozju lokali u ma meta inti tonfoq fil-lokali inti qed tagħti sosten lil Malta, lil komunità tiegħek, lil nies li jħadmu, nies li jiġu minnek, il-familjari tiegħek. Dik waħda mill-affarijiet. Naħdmu ħafna biex nagħtu viżibilità tal-eżempji tajbin li għandna tan-negozju Malta. X'kultant meta taħseb negozju, ħafna mid-drabi l-affarijiet li naraw fil-medja sfortunatament ħafna mid-drabi jkunu negattivi. Allura jkun hemm aħna biex nippruvaw nibbilanċjaw dan l-iżbilanċ għax fil-verità huwa żbilanċ mhux fil-verità hekk li għandna ħafna negozju ħażin, anzi għandna ħafna negozju tajbin, imma ma narawx eżempji. Ovvjament il-ħażin dejjem jagħmel ħafna ħoss, ma narawx eżempji tajbin biżejjed. Ftit eżempji ta' xogħol alternattiv li nagħmlu. Kif tipprovduh din il-viżibilità li qed tgħidli dwarha? Kif tipprovdu għan-negozji? Per eżempju, sena li għaddiet kienet l-ewwel sena li organizzajna l-Malta Business Awards li huma awards fuq livell nazzjonali, nagħmluhom partnership mal-gvern, nagħmluhom partnership anke mal-privat, li daw bażikament niddeċiedu f'awards differenti li ikunu għabbażi ta' xi ħaġa tajba, ġifieri n-negozju jkun għamel xi ħaġa li qed jissapporti għall-komunità. In-negozju jkun għamel xi ħaġa li qed jagħmel xi ħaġa tajba l-ambjent, biddel is-sistema diġitali u qed jaħdem ħafna iktar effiċjenti. Dawn huma kollha eżempji tajbin. Innaf kien eżempji vera sbieħ is-sena l-oħra, per eżempju, qegħdin ibidlu ċertu waste f'xi ħaġa li tista' tintuża b'mod tajjeb. Jiġifieri m'għadniex qegħdin narmu ċertu waste fil-baħar. Xejn tieni eżempji speċifiċi. Ġifieri jekk tiġi tgħid li isma' dik il-kumpanija għamlet hekk. Per eżempju kellna kumpanija tal-gaming li ovvjament il-gaming għandek ċertu ħsieb taf kif inti meta tisma' kumpanija tal-gaming tgħidaw jagħmlu flus mill-lopwer, imma mingħajr ma jġelhom ħadd dawn ukoll kreaw fondazzjoni. Jaħdmu mal-BirdLife, jaħdmu ma' entitajiet oħra li jissalvagwardjaw il-wildlife tagħna. Jikrew per eżempju anka programmi differenti anzi ta' support għall-impjegati bikunu għaddej minn żminijiet diffiċli anka transitioning minn sess għal ieħor. Ġifieri dawn mhumiex affarijiet li ssibhom kull imkien jew f'kull negozju, ma huma eżempji sbieħ li min jgħid isma' jiena x'nista' nagħmel fin-negozju tiegħi. Naħseb li jkollu viżibilità ta' dawn l-eżempji tispirhom biex jgħidu isma' jien forsi ma nistax nasal hemm għax mhux kulħadd gaming u jagħmel daqshekk flus, imma jistgħu jagħmlu daqsxejn il-biċċa tagħhom ukoll. Ma iżna qed nitkellmu fuq għandkom tliet modijiet li jiskom issusu li jiskom tużaw biex taslu għall-għaniet tagħkom. Waħda ir-regolatorju li ftehmna dwarha, l-oħra hija l-viżibilità li naħseb l-għan tagħha huwa li forsi tinbidel ftit din narrativa pjuttost stereotipika li n-negozjant jinteressaħ biss mill-flus għaskapitu ta' kollox inkluż l-individu li ħaddem is-soċjetà, eċetera. Nasib għandkom jekk qed nifhem se għandkom dalan. U mbagħad lan ieħor huwa li tippromovu s-suq lokali mal-Maltin, ġifieri li tipperswadu lill-komunità tal-lokal li isma' jekk inti tagħmel konsum ta' ċertu prodotti li jisiru Malta, jew ċertu servizzi li jisiru Malta, inti tkun fl-aħħar mill-aħħar qed tikkontribwixxi għall-finanzi tal-pajjiż stess. U għaldaqstant inti biex by default tmur. Flus jekk esportajthom barra u ma rajna l-ebda tip ta' ġid minnhom, inti investejthom f'pajjiżek stess. Daw il-negozji li mbagħad ħajkomplu jikbru, ħajkomplu jiġġeneraw il-ġid u jkabru l-GDP li fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ikabdi minnu. Dawk huma tlet elementi, tlet pilastri li nagħmlu ma mbagħad nagħtuhom xi servizzi pereżempju biex ngħinuhom jittapjaw fil-fondi, biex ngħinuhom f'issues relatati ma' consumer disputes meta jkollhom biċċa xogħol kwistjoni mal-klijenti tagħhom jew inkella mal-impjegati tagħhom. Ġifieri aħna dejjem ħafna mill-negozji li nirrappreżentaw huma żgħar net, dawn m'għandhomx
department tal-HR magħhom, m'għandhomx department ta' avukati li jgħinhom f'daw l-affarijiet letteralment kważi do it on your own u jkollhom lilna biex intuhom daqsxejn guidance jinnaf nagħtu pereżempju servizz ta' parir ta' avukat b'xejn. Ġifieri dan meta tirfes qadba ta' avukat dejjem titħallas ħafna flus sewwa, ġifieri dan li inti tkun taf tal-inqas fejn jgħat fit-tajjeb, fejn jgħat fil-ħażin. Inti diġà tista' tieħu ħafna deċiżjonijiet li ma tkomplix taqraq is-sitwazzjoni tiegħek imma Il-komunità tagħkom ta' negozjanti jew negozji kif imqasma għax żaru bedi hija pjuttost wiesa bħala definizzjoni. Fil-fatt ma nsemmux il-mikro li hija waħda mill-ikbar sezzjonijiet li huma dawk li jimpjegaw sa 10, inqas minn 10 propjament. Ara, l-ekonomija Maltija fuq 70% huma daw il-micros. Sewwa daw li jimpjegaw inqas minn 10 min nies. Ovvjament allura l-istess livell ta' chunk qiegħed fl-organizzazzjoni tagħna. Ġifieri aħna l-specialization tagħna huwa is-self-employed, il-micro u l-small, dawk li jimpjegaw inqas minn 50 roħ. Għandna ftit li huma medium ukoll għax ovvjament ikunu huma stess jiġġeneraw l-small business u l-micro business. Ġifieri imma l-ispeċjalizzazzjoni tagħna u qalbna fejn qiegħda hija man-negozji żgħar. Mela jidher li Julian irnexxielu xi grafika li tidher utli għal dak li qed ngħidu, għajdilna Julian sibt. Hawnhekk hawn graf ta' kemm kien hemm negozji micro, small u medium sized. 0 to 9 employees, 10 to 49 employees u 50 to 249 employees. Tal-fuqa? U għandek pratikament. Tal-fuqa, mux fuq il-graf. ċassad. Għandek iktar minn, għandek kważi 31,000 kumpanija mikro, 2,100 kumpanija li huma small u medium sized 386 li taqas minn 400. Ok, ġviri assolutament il-maġġoranza, maġġoranza li jiġu 70% Kull statistika li ssib in-numri qatt ma jaqblu 100%. Qatt l-istess statistiċi tal-istess żminijiet qatt ma imma bej wieħed u ħadd ikun itqassim. Mod approssimativ speċjalment tifhem li t-tiswir tal-ekonomija huwa bej wieħed u ieħor imqassam hekk. U dawk in-numru huma nassumi riflessi wkoll fl-imsieħba tagħkom. Ovvjament. Il-proporzjonijiet huma simili. Fid-dinja ideali nkunu nirrappreżentaw 100% u jkollna negozji ħafna iktar kuntenti kieku. Kemm tirrappreżentaw? Aħna għandna kważi. Dita bil-reklamar rajt, moħħok. Għandna kważi 7,000 membru. Għandkom 7,000 membru. Iva. Tal-podcast għandkom section jew tal-podcast. Ver tinkellem but wara bdejt niftak dejt ngħid sekonda di tista' tgħinni fuq hekk. Satara. Wara niddiljaw. Mela, u inti kif spiċċajt CEO ta' din l-organizzazzjoni? Mela, jiena fl-organizzazzjoni li ftit mhux ħażin, ma qas nemmen li għadda dan iż-żmien kollu. Jiena bdejt hemmhekk kont qiegħda nagħmel it-teżi tiegħi tad-degree tiegħi l-Università li kienet fuq European Studies u id-Direttur Ġenerali li kien hemm qabel Vince Farrugia llum il-ġurnata ħallina kien it-tutor tat-teżi tiegħi u ħass li mort tajjeb ħafna fit-teżi li kienet fuq l-SMEs u kif l-Ewropa tista' tgħin jew inkella tfixkel lill-business. U jiena studjajt każ fejn l-Ewropa ddeċidiet li tagħmel xi ħaġa thinking small first. Ġifieri ħasbet għaż-żgħir biex iż-żgħir ikun jista' jimplementa mhux bil-kontra, naħsbu b'ħafna kobor u mbagħad naraw kif iż-żgħir ħajimplementa ma nafux. U insomma għamilt din l-istudju, għamilt din ir-riċerka. X'kienet l-inizjattiva? Din kienet better regulation jgħidula kif l-Ewropa tista' tirregola aħjar u l-każ kien ta' REACH. Issa REACH kienet għada biċċa leġiżlazzjoni tal-EU fuq kimika. Okay. Fuq registration ta' chemicals li jidħlu fl-Ewropa, li naraw kif jintużaw, sali ma' limitations nistgħu nintużaw. Tinstema komplikata ħafna veru. Imma tista' tagħmilha ħafna iktar komplikata li kieku inti għandek business kbir f'moħħok meta tajt dan dal-business irid jimplementa. Mentri jekk naħsbu f'business iżgħar ħafna u kif ħajimplementawha u ngħidu sma' lej jien irrid nagħmilha sempliċi biżejjed biex in-negozju żgħar jimplementa, bagħad il-kbir ħajgawdex ħajkun ovvjament eħfef fis-sistema, imma rrid nagħmilha thinking of the small first. Insomma,
marret tajjeb din it-teżi u direttur ġenerali kien qal isma' li inti tiġi taħdem magħna. Vince. Kien qal inti tiġi taħdem magħna. Insomma bdejt hemmhekk mis-set jgħid l-ewwel EU desk, dak iż-żmien kienet il-GRTU. Bdejt napplika l-funds għall-ewwel darba fl-organizzazzjoni għadin nitkellmu 15 years ago, ġifieri llum il-ġurnata daw jinstemaw normali, ma dak iż-żmien kienu daqsxejn l-ewwel darba anke għall-pajjiż ma konniex inna li tħallna fl-Unjoni Ewropea u affarijiet. U kien hemm affarijiet, l-ewwel konna qed nitħattu kellkom kontu waħda mill-ewwel organizzazzjoni kellkom il-Green MT li kienet għaw inizjattiva tar-reċiklaġġ. Ekku, u fi 15 sena ara bħalissa qegħdin niċċelebraw 75 years. U l-istorja ġifieri l-GRTU meta kienet ġiet imwafqa bdiet l-ewwel trade fairs ta' Malta għandha storja kbira ħafna wara għax ovvjament żviluppat ħafna l-ekonomija, s-soċjal u l-GRTU dejjem kienet waħda mill-imsieħba soċjali ġifieri llum il-ġurnata ma tgħaddi l-ebda policy importanti fil-pajjiż u ma nkunux parteċipi, ma nkunux tajna l-input tagħna, ma nkunux influenzajnija mod tajjeb. Jiġifieri l-organizzazzjoni hija waħda kulurita li għandha ħafna dimensjonijiet u inti llum il-ġurnata is-CEO. Ma kif sa traġit minn EU desk fil-GRTU CEO tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji, ma nafx fejn dejjem teħli di. Kif kien dak it-traġit? Kemm ilek li sirt CEO? 8 snin. 8 snin ilek CEO? Ġifieri kontili 8 years naħdem diġà fl-organizzazzjoni. Għamilna ftit żmien mingħajr direttur ġenerali u l-kunsill. Il-kunsill magħmul minn 18 ruħ, għandna kunsill bħal Board of Directors, magħmul minn 18 ruħ li jirrappreżenta sezzjonijiet differenti fl-organizzazzjoni. Ġifieri maħna għandna setturi, nirrappreżentaw ħafna setturi, hemm il fuq minn 9 settur. U hemm 18 min nies li qalu isma' jiena nixtieq nikkontribwixxi b'mod dirett biex nissapporti għal din l-organizzazzjoni biex tagħmel iktar tajjeb, tagħmel iktar ġdid tan-negozji. Ġifieri we are literally led by our members. U daw bażikament kienu qaluli jiena ovvjament dak iż-żmien ma kontx għadni biss nieħoħsib li desk, kont nieħoħsib ħafna affarijiet oħra. U kienu qaluli isma' nixtiequ li inti tieħu l-pożizzjon ta' CEO. Ġifieri daw kienu 18 ruħ, ħafna minnhom irġiel, kollha over 50s. Interessanti li speċa sottolinjajt il-ġeneru ta' dawn l-uħud u anke l-età tagħhom għalfejn ħassejta li kienet utli hekk għal il-parti tal-konverzazzjoni. Għax naħseb importanti biex wieħed jifhem it-transition kif saret. U kultant noħdu għajsta for granted li ċertu affarijiet ma jsirux f'ċertu organizzazzjonijiet ta' dan it-tip. Jew inkella l-għażla ta' nies ta' ċertu ġeneru ta' ċertu età qatt ma tkun li jażlu xi ħadd femminili ta' età ħafna iżgħar jew affarijiet. L-esperjenza tiegħek ovvjament ma kienx differenti. U qabel ma kont CEO l-esperjenza tiegħek kif kienet f'komunità ta' nies li evidentament hija dominata mill-irġiel. Dejjem jiena bħala persuna dejjem tajt rejt kemm jiena dedikata bħala persuna jiena nemmen li x-xogħol nagħmlu ma nagħmlux għal paga biss imma jiena nagħmlu għax vera nħoss livell ta' vokazzjoni. Jiena meta kont żgħir il-papa tiegħi kien jaħdem 3 jobs u baqa' jaħdem 3 jobs sakemm irnexxielu jsir self-employed u jibda l-business tiegħu. U jiena rajtu jippejsja bil-lejl ma jkunx jista' jorqod. Rajtu meta kellna żmien ħażin għax in-negozju ma kien ser tajjeb jew inkella mill xi li kien ħażin mhux dejjem imur kollox tajjeb. So jiena meta nirrappreżenta l xi ħadd nirrappreżentah b'dak il-background li naf li dan qed jirriskja ħafna. Naf li dan għandu il-familja tiegħu on the line, l-impjegati tiegħu on the line, allura tħoss affinità isu l-vokazzjoni tiegħek bdiet minn meta kont iżgħar. Kont involuta fil-business tal-papa? Jiena kont naħdem mod informali fis-sajf. Ġifieri fis-sajf kont nieħu l-kodba miegħi, il-kodba li kienet ittini l-mami biex ngħaddi l-ħin u kont noqgħod ftit fil-ħanut tal-papa. Sakemm il-papa jkun barra b'deliveries u mbagħad jiġi u hekk, ġifieri dak it-tip ta' ambjent. Għandu sallum ibih bathroom styles. Sewa. Ġifieri inti kont hekk
fil-verità minn dejjem ġifieri f'industri jew f'ambjenti fejn hemm xebarġi għax nimmaġna n-nies li kienu jiġu jixtru dak ix-xorta ta' affarijiet kienu plumbers u hekk, insomma jiġu familji wkoll nimmaġna. Minn kollox kont tara u kien joħodni miegħu il-fieri, kien jipparteċipa fil-fieri u kien jikkowxjani u jgħidi. Minn dak iż-żmien. Ara, tallimt li xejn ma tittieħu for granted, li għal kollox tittaħdem, li kienet meta tkun żgħir taħseb li kollox jiġib xejn fil-ħajja. Ma fil-verità tara s-sagrifiċi kbar li trid tagħmel kemm tittaħdem, kemm tistinka, kemm titmur. Il-papa kien imur fieri barra minn Malta l-ewwel darba jħoss li kulħadd jista' jibilgħu. Nies li ilhom jitilgħu hemmhekk 20 sena għandhom ħafna kuntatti u mar hemmhekk l-ewwel darba biex jagħmel il-kuntatti l-ġodda. Ġifieri hekk huwa tit ħafna kuraġġ. Kont mor miegħu hekk daw il-fieri inti ġifieri. Barra minn Malta ma kontx imur, il-papa kien imur, kont imur il-fieri ta' Malta jiena, kont ngħinu fil-fieri ta' Malta, kien jikkowċjani għajdli inti wassalhom sewwek. Għajdli fuq dan it-traġit dal-sales funnel li kellkom bħala. Il-sales funnel. Il-papa u t-tifla, kif kienet taħdem? Le, kien jgħidli isma' jgħidli ara dawn huma l-prodotti, hawnhekk isib il-prezzijiet, ara x'għandhom f'moħħhom, gwidon ftit u għek sajn ovvjament tifla kont għadni, ġifieri ma nistax nimmaġina llum il-ġurnata. Nafx 14 per eżempju, 13, 12, 14. Ma nafx daw il-familji ma kienu jiġu jkellmu jieħdu gost li tkellimhom u hekk. U mbagħad ngħidilhom melessa. Ma kellek metodu hekk ta' need finding. Allura kien fil-familja. Tħobbu l-banju tħobb, le, meta qed nagħmellek il-pitch li kont qed tagħmel inti qed nimmaġina hekk, ma nafx. X'għandkom f'moħħkom tħobbu tixtiequ xtaraw xi ħaġa rustika, xi ħaġa aktar moderna, għandkom xi kuluri f'moħħkom, jiġifieri iktar tisma' minn għandhom xi jixtiequ ma' envisioning their what they want. Batħalja lil papa forsi iktar jafas fuq x'għandu available iktar milli xixtiequ ma insomma. Ir-rustiku m'għadux ta' dis-sena u li għalik minn rustiku. Taf minn għandu rustiku? Inti nazzjonalist? Edi għandu rustiku. Insomma, mela. Dik l-esperienza, kurjus ħafna fuq dal jattajt inti, għax ovvijament jina jek ġilin ġibit tfal miħaj, meta morru jinnaf namlu ħafna mill-operat tagħna u hekk. U nħungos not ngħidilhom sipo ikunu għaddejn l-affarijiet hekk u mbagħad nispjegalhom x'inhu għaddej biex wara li tkellmu l-adulti u kollha ftehemna spiexa forsi kif ħanissettjaw il-podcast pereżempju. Mbagħad ikun hawn it-tifel u t-tifla hekk u toqgħod tgħidilhom issa dak li ħajġri ħanissettjaw l-ewwel ħanaraw il-framing tal-kamera. Mbagħad wara il-framing ħanaraw id-dawl kif imur u jekk irxir nissettjaw il-kamera iktar u tibda tarhom li huma jaraw li operat minkejja li jidher kumpless meta mbagħad inti tqattaw biċċa u tagħmel l-istadji differenti tiegħu, jista' jsir ħafna iktar sempliċi u naħseb dik ittihom ċertu livell ta' konfidenza biex imbagħad huma fil-futur jekk ikollhom xi pjan lider kbir ħafna pereżempju, how do you eat an elephant one bite at a time, speċa. Ngħidilhom. U naħseb li dawn l-esperjenzi mal-ġenituri naħseb huma utli ħafna fil-long term. Apparti li tibni bond sabiħa. Jien niftakarni ġifieri grade 3, il-papa kien beda jgħidli meta jsaqsuk x'jagħmel il-papa, jgħidilhom il-papa self-employed. U kien jgħidli b'ċertu pride, jien dak iż-żmien ma kontx nifhem x'inhi self-employed, illum il-ġurnata nirrappreżenta self-employed and I do it with great pride li nirrappreżenta self-employed u nħoss li nifhem ħafna u nidħol ħafna fiż-żarbun tagħhom. U imma hekk hija għalih li jirnexxielu ħadem ħafna u stinka u rajtu he goes through all of it. Li inti qed jirnexxilek tibni xi ħaġa għalik innifsek with all the risk that went in it ġieli anka mix-xogħol naf li anka id-dar privata tagħhom ipoġġu bħala garanzija tal-loans li ħadu fuq in-negozju. It is very, very high risk. Hija tant jemmnu u tant jixtiequ jagħmlu xi ħaġa, ġifieri dik il-livell ta' dedikazzjoni jiena vera hekk nammira sabiħ. Rajt in-naħa l-oħra ta' dik in-narrativa li konna qed ngħidu l-ewwel ta' daw in-negozjanti li kollox jiġihom faċli jaqtaw ħafna kantunieri, inti tgħid li rajt il-missierek ma jorqodx bil-lejl, rajt il-missierek jirriskja id-dar privata tiegħu. Mu allura naħseb hemm ukoll parti minnek kif qed tgħid vokazzjonali li tixtieq tagħmel ġieħ jew b'xi mod tifdi
naqra dik il-narrativa li n-negozjanti kollha fil-lani u kollha korrotti. Ekku, kompletament mhux il-każ. U għadek konvinta minna inti ovvjament. Jina nieħu gost niltaqa' ma' ħafna nies fin-negozju għaliex taffaxxinani l-idejat li jkollhom, il-passjoni li jkollhom għal xi ħaġa, they're always after the next thing, idea ġdida, għandhom din il-passjoni, hemm din l-entrepreneurial passion li huma jkollhom fihom li hija livell ta' enerġija u kreattività li jiena nieħu gost nissapportja, nara xi ħaġa, nara tant valur joħroġ minna li dik ukoll xi ħaġa oħra li nagħmlu li aħna noħolqu spazju tru l-attivitajiet li nagħmlu għal daw il-like-minded people li jħobbu jħorġu b'daw l-idejat li huma negozji ġenwini, għax ovvjament aħna jgħidulna ma negozji li tirrappreżentaw intom kollha huma negozji tajbin. Jiena ħafna minnhom in-negozji li nirrappreżenta ma nistax naħlef għal kulħadd, imma min jiġi għandna biex nirrappreżentawh għax jara valur fis-sapport tagħna. Minnu korrot m'għandux bżonn lili, immur nirrappreżenta għandu probabbilment kiela ħafna iktar minni l-adba ta' ma nafx xejn. Jiġifieri aħna mmissu ma' ħafna negozji ta' kwalità tajba u li huma ġenwini. Li qed jippruvaw jagħmlu l-affarijiet kif suppost ma jafġu l-ħaddieħor. Ekku. Sabi ħafna, mela, u il-ġurnata tiegħek ta' CEO x'tinvolvi? Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Ġilli tinvolvi li kull sija jiena naqleb it-topic kompletament. Xuġi ħtara, Drajta, ġifiri, imma ovvjament tara li fl-axħar tal-ġurnata tkun tiring ħafna, tassorbik ħafna, fil-li nkun qed nitkellem fuq l-ambjent u issues ambjentali u kif in-negozju ħajjer nexxielu jilqal ċertu sfidi ambjentali għax dawn l-ambjent kollox huwa tajjeb u sabiħ imma ovvjament biex inti tinbidel sfida u mbagħad sija wara nitkellmu fuq child care centers u fuq l-standard ta' child care centers. Sija wara din norganizzaw event, nagħmlu webinar fuq l-impjegati barranin, ġifieri. X'tagħmel biex iżomm ovvjament il-livell ta' enerġija, livell ta' attenzjoni, għandek xi dieta partikolari, għandek tagħmel l-eżerċizzju, għandek xi forsi anke is-sigħat li torqod pereżempju, għandek xi xorta ta' protokoll li jgħinek tibqa' daqshekk attiva u fl-istessin effiċjenti? Ara, jiena l-inkwid daqsxejn tiegħi għax isa kull-jum trittati l-100%. Sewa ġifieri inti jekk inti tkun jiena inħossni li hemm livell ta' responsabilità f'li nagħmel, ġifieri li nagħmel mhux għalija ħafna midrabi għax ikun hemm settur jew ammont ta' membri li jixtiequ xi ħaġa minna din il-ħaġa, ġifieri jekk dawn għandhom problema bħalissa għax daħal standard ġdid u daw qegħdin iħossu diffiċli ħafna. Mhux ħajjiġi l-meeting tagħhom u mbagħad jiena nkun jisni nofsni min ixem, taf kif daw jippretendu li jiena I do my best to represent them biex jien fl-aħħar mill-aħħar ma nippruvax ninfluwenza li jiena li nagħmel li jiena nagħti viżibilità tal-membri minn xi xinu għaddejjin u nipprova nissensitizza dak li jkun biex jifhmu il-membri minn xi għaddejjin u għalfejn diffiċli għalihom għalfejn għandhom jaħsbu daqsxejn iktar biex tkun iktar faċli għall businesses biex jadottaw xi ħaġa. Għajr l-empatija li u ħamor lura l-protokoll, però kurjuż, għajr l-empatija li tuża biex tipperswadi. X'inhu mal-lodot l-oħrajn ta' persważjoni li tuża Abigail? Nużaw figuri, statistika, riċerka. Nieħdu eżempju x'inhu ma jagħmlu pajjiżi barra minn Malta, x'kultant Malta jisna dejjem irridu nivvintaw ir-rota u ninsew naraw x'ħadem madwarna. Għandna in-netwerk tagħna wkoll, ġifieri ovvjament 15-il sena ili naħdem hemmhekk, ġifieri jiena naf ħafna minn nies f'entitajiet differenti tal-gvern.
U dejjem ikun hemm dak il-persuna u tnej li naf li huma aktar approachable li lesti li jisimgħu ftit iktar, li lesti li jgħinu ftit iktar. So anke nużaw in-network tagħna li ngħidulhom isma' għandna problema u hekk għejnuna ftit. Għax it takes two to tango u allura trid daqsxejn kooperazzjoni, hemm bżonn xi ħadd li fl-aħħar mill-aħħar ikun predispost li jisimgħek. Mhux hekk? Imma l-iktar ħaġa li naħseb li nsib effettiva li nati ċans, nati pjattaforma, anka l-membri, per eżempju, jiena da xogħol ma nagħmlux waħdi. Jiena dejjem nara li jkolli some key members miegħi għax il-mod ta' kif jistgħu jitkellmu huma u jespjegaw l-esperjenza tagħhom ma nistax nagħmilha jiena. Jiena nikkumplementa dawk li jagħmlu, ġifieri jiena I help nibridġja iż-żewġ dinjiet li jkunu dinjiet kompletament opposti ħafna mid-drabi. Li huma tal-policy maker u tal-persuna li qed jirrappreżenta xi. Allura l-policy maker nistiednu jisma', jitina ċans, jitina l-ispazju, jipprova jifhem. U l-membru nistiednu li bil-paċenzja kollha għax kultant tkun qabżit ilhom iċ-ċinga ngħidlhom tihom ċans. Ejja nippruvaw ħalli jifhmuna, ħanraw sa fejn jirnexxinna naslu. Jispjegaw li l-om infushom b'mod li l-policy maker jista' jifhimhom. They speak two different languages, ħafna midrabi ma jifhmux ir-realtà ta' xulxin. Inti isek sensara jekk bejniethom tkun. Mhux sensara naħseb medjatur forsi sensara. Sensara mhux l-istess mhux min. Min nibbeħ xejn. L-idea. Ħana jien kon sensar. U għandi affinità kbira għas-sena tas-sensarija, fis-sens illi. Sensar jiena dejjem ħatta mis-sens b'safi tagħha, sens pur tagħha. Sensar jagħmel sens mis-sitwazzjoni. Kun hemm għandek żewġ partijiet qed jitkellmu lingwa differenti kultant, għandhom biżgħat u aspettattivi differenti minn xulxin, jixtiequ jaslu għall-istess ħaġa bejn wieħed u ieħor biex jixtiequ jaslu għal xi kompromess feliċi. U jiena xogħli bħala sensar kienet li nagħmel sens minn dak li jixtieq jagħmel li jixtieq wieħed u jixtieq ieħor. U fl-aħħar naslu b'xi mod għal xi arranġamenti. Ġifieri sensar mhux fis-sens ta' għax kultant ukoll aħna is-sens sensara kellna speċa di reputazzjoni merkantili u ħafna wkoll. Naf minn fejn ġejja. M'għandix esperjenza xejn, ġifieri għalhekk il-reaction li nagħmlu jissu xogħol ta' mediation imma hekk nagħmlu nqarbu żewġ partijiet u nkunu kultant fejn nkunu sandwich fil-pressure. Sewwa min m'għandux biżjed paċenzja biex jisma' lil ieħor, min m'għandux biżjed paċenzja biex jispjegalu, braw nikkalmaw l-affarijiet. Hija din l-iktar parti frustranti ta' xogħolok? Dik hija l-iktar parti delikata. Okay. Parti delikata li għandek nies li kultant huma anke jkunu f'pożizzjoni naqa' volatile, jiġifieri biex taqbżilhom u biex ma jagħtux ċans u biex imorru to conclusions biex jaħsbu ħażin u affarijiet. Per eżempju, minn żewġ naħat ġifieri il-membri dejjem għax miegħi jaqbdu għax li ma jridux nixnejnhom biex tneħħi dik l-istigma jew inkella dik il-mindset u tgħidilhom isma' ejja ħanippruvaw, let's give it a good shot. Dik biex iżomm il-kulħadd kalm mal-mejda u wieħed jispjega. Xaġa ta' kuljum. Jiena meta u ma tantx 100% ngħid il-mulejba ta' tajba llum ħanaraw kif ħatgħaddi. Ma nafx. U ingħatajt xi tip ta' training biex tkun tista' konsiderek tinnegozja ma tinnegozja mhux fis-sens ta' kommerċjali, fis-sens ta' tinnegozja s-sitwazzjoni. Ġiljem il-training iva fuq conflict management, conflict resolution. U dak parti mill-edukazzjoni tiegħek l-università? Wara l-università, ġifieri jiena wara l-università għamilt ħafna courses differenti fuq consumer law, fuq employment law, kif qed ngħid conflict resolution, bħalissa qed nagħmel masters ukoll fuq entrepreneurship management and innovation. Li dejjem b'xi mod jillinkja ħafna max-xogħol tiegħi. Ġifieri l-xogħol tiegħi huwa l-passjoni tiegħi jiena u allura dejjem nispiċċa inkun qed nistudja xi ħaġa ngħid isma' dat suġġett nixtieq inkun naf iktar fuq, nixtieq ikun pożizzjoni li nista' nagħti iktar support fuq. Għandi teorija, ma nafx xi ħadd tfaħħa hekk u hija tfaħħa fil-każ neħħuha hu.
Imma. Neħi waħdin tinneħi waħda jiena, mbagħad nagħmlu hekk. Nagħmlu hekk, nżommu t-teli, le mela rajt ħana għannek tfakit. Mela, le jena l-teorija, li għansibx li għada sek banali fil-fat, jena għandi stima kbira għal-minu fl-impriża, għall-imprenditori, nsibhom nis li għandhom kif tajt inti enerġija kreattiva kbira u mhux biss id-differenza bej sieħbi fil-bar li wara sitta ħajni kienet jgħidlek għax tafx namlu din speċa joħroġlok xi proġett li b'xi mod ħan nispiċċaw nikkolonizzaw il-qamar bih. Mbagħad jistembaħ l filgħodu ma jsir xejn. Id-differenza tal-imprenditur huwa li jekk għandu idea jieħu l-qabża, ġifieri għandu wkoll il-kuraġġ li jidħol għal biċċa tax-xogħol. Aktar minn hekk għandu l-konsistenza, x'inti ma jistax ikollok negozju mingħajr ma jkollok il-konsistenza li meta tistembaħ fis-sitta ta' filgħodu u verament m'għandek xabtit tippakja l-vann għax qiegħed maqsum mill-lejl ta' qabel, u bħaċċuċ tippakjah. U jiena inħoss li dawn huma post l-aktar nies li jkunu tajjeb u mbagħad fuq livell amministrattiv pubbliku. Fis-sens li pereżempju kelli x'ismu ta' il-Matthew tal-Ikebżaw. U da beda jispjegali li da ftit snin ilu waqaf isuqhom it-taxis sewwa. Jiġifieri da sħabu kollha Paċivil u Ladira u hemmhekk idur bil-Peugeot wasal nislemmu law. Però wkoll nies bħal Matthew u bħal Ħuħ mhux biss għamlu ħafna sagrifiċċju, imma wkoll fehmu company culture, fehmu x'inhu bottom line, fehmu x'inhu risk taking, fehmu kif tieħdu riskju, x'inhu riskju tajjeb, x'inhu riskju ħażin. Fehmu x'jiġifieri meta riskju jmurlek għall-patata u issa trid treġġa' lura b'xi mod irridni fidejk. U naħseb daw it-talenti kollha li kieku jirnexxilna b'xi mod nesplojtawhom ukoll fil-ħajja pubblika, naħseb li jkollna amministrazzjoni ta' ħwejjeġ tal-istat ħafna ħjar milli għandna preżentament spiex ta' għandi hekk mhux ħanajlek referenza għall-imprenditori, imma naħseb li huma ikun utli ħafna jekk insibu mezz li dak il-resource ta' talent nesplojtaw aħna bħala l-istat. Dawn nies perseveranti ħafna, nies li jafu ġifieri sagrifiċċju, ġifieri semmejt il-Matthew, nafu sewjin ukoll. Dan letteralment kien fehem li għal ċertu żmien irid jisu jipposponi l-ħajja privata tiegħu għax irid jafas u jikkonċentra fuq il-business. U tara ġifieri businesses li huma llum ta' suċċess internazzjonalment jgħidulek trid tifoka ħafna fuq in-negozju u sfortunatament tagħmel post fuq ċertu element. You cannot have it all, ġifieri you need to prioritize. Naħseb dawn l-skills, dawn l-elementi f'persuna jagħmluhom dawn huma nies li huma very resourceful, ġifieri l-ġurnata li ma darriġ tajjeb, ix-xahar li ma darx tajjeb, you need to turn it round. U jridu jaraw how to make it happen. And that happens through creativity and sacrifice, bażikament. Dawk iż-żewġ affarijiet. U ħafna kwiet nuqqas tarqat. U fil-kasti għajet jihfif li xari u koll, laħar darbandu najt, u t-tifla bġoja kbira għadet id-dur bil-mobile fuq rasi u titħaq. U toħod l-ritratti għax il-tifla tiħaj brikkuna daqs missira. Ħanħu Klara jħur possibli? Fattibli? Klara memx? Le? Ma importax, noħdu stretta. Għalet taqla. Il-protokoll ma tlix però, jekk għandek protokoll ta' tikol b'xi ċertu mod, jekk teżerċita ruħek, jekk toqgħod b'xi ċertu mod, naf li inti għandek ukoll familja, ġifieri speċa impenjattiva ħafna ħajtek. Iva. Ara. Nixtieq għandi ħafna aktar ċans nieħossib ċertu protokoll għax fid-dinja ideali tiegħi jirnexxi li mmur mixja tal-inqas kuljum. Imma ħloqna protokoll, pereżempju jiena ma nsajjarx, għal ġid ta' kulħadd jiena ma nsajjarx, jisajjar ir-raġel fl-interess ta' kulħadd. U nużaw sistema pereżempju ta' batch cooking li jisajjar fil-weekend, nifriżaw affarijiet hekk għax fost il-ġimgħa u għandu pożizzjoni ta' CEO ukoll ma jkonniex ċans insajru, nkella nispiċċaw niklu l-imbarazz on a daily basis. Il-fatt niklu healthy ħafna, bikel msajjar id-dar, u jħobb
ħawar u affarietek li ma nifhem xejn xi qed jagħmel. X'kien qatt ma kellek dil-ħajra li titgħallem mis-sajjer? Xejn, mhix fija. Immaġini pruvajt u rnexxilek taħraq l-ilma dak it-tip? Jiena biex insajjar irrid niffollowja r-riċetta bl-eżatt. U toħloq ħafna tensjoni biex tiffollowja r-riċetta eżatt, jiġifieri persuni li hija fihom it-tisjir jirnexxilhom joħolqu riċetta mhix xejn qasha. Jiena nagħmel effort kbir. Abigail tafa l-uħti? Ftit żgħira. Dik Abigail bħalek u Abigail darba ħallejnija fil-ċina sajjar u pruvat tal-bajt mingħajr ilma. Ejna, jwassalni għal mental breakdown it-tisjir, jgħidulek jirrelax jiena bil-kontra. Iġifieri għandna mudell ta' tiklu ikel nutrittiv. Eżatt, imma xloqna sistema li jirnexxinna nagħmluha fil-weekend. Mbagħad il-ħin ta' matul il-ġimgħa ma' tfal jinqasam. Ġifieri Mondays per eżempju wara nofsinhar nkun magħhom jiena waqt li nkun qed naħdem mid-dar, mit-tlieta u l-erba' mal-parents tiegħi, il-ħamis u l-ġimgħa mal-parents tiegħu. Hemm dan it-tqassim imma mbagħad ovvjament il-homework dak xogħol il-homework Matthew jipprepara l-ikel għal-filgħaxija u jirranġa l-affarijiet u hekk jekk hemm bżonn jinħasslu tfal u hekk għax it-tfal għadhom żgħar jiġifieri għad għandhom bżonn ċertu care u affarijiet. jew qed nimmaġina. 8 u 5. Min qal li 2 u 4 ma mhux ċatti 8 u 5. 8 u 5. Ġifieri l-kbira waslet bil-homework, mis-sena d-dieħla ħatibda l-eżamijiet nibda. Immaġinu ġej għalija l-eżamijiet, ħanibdew l-eżamijiet. Għalfej taħseb li jista tkun ansjuża? Naħseb iktar jiena nkun ansjuża għax irrid naddatta xi ħaġa li s'issa ħadmet u rrid nara kif ħadd adatta ġifieri sakemm ma nibdew u nagħmilha ikolli. Istaġġat tinkwieta fuqha. Xi ftit għandi kollegi li għandhom tfal ftit ikbar jgħidu li ma bħalissa dejjem bl-eżamijiet u dik tqabbadni daqsxejn ansjetà għax ovvjament tiġġagiljaw mal-affarijiet kollha. Ġifieri jiena waqt il-COVID skoprejt li għandi talent li ma kontx naf nieħossib il-pjanti, kont noqtol kollox qabel. U mbagħad waqt il-COVID tant għaddejt minn żmien turbolenti. Il-telefon ma kienx jaqaf, kont norqod ftit ħafna u l-irqata li huwa importanti biex nifunzjona. Kien ikolli ġranet ma jispiċċaw qatt. Ovvjament il-membri li qegħdin ngħidu li jirriskjaw kollox li ikollhom ħafna pressure f'daqqa waħda n-negozju tagħhom mar down the drain kulħadd ma jafx se jiġri allura kulħadd impenik. Fl-istess ħin it-tfal kienu homeschooling. Ġifieri kellna tfal id-dar, iż-żgħira it-task tagħha li tittamel play-doh from scratch u affarijiet hekk. Hekk kien hemm daqsxejn ħafna x'niġġagilja l-mod ta' kif kont nikkopja f'daqqa waħda xtrajt pjanta. U li dil-pjanta għamiltilha ċertu steps li ħadd ħsiebha u nara kuljum timprovja u kuljum tikber kienet terapija li llum il-ġurnata id-dar tiegħi sar rainforest assista tiċċala bl-ammont ta' pjanti. Ġifieri dak huwa l-mod li inti issib ftit soljef minn il-ħajja. Intħoss li ħajtek hija kaotika? Inħoss li hija biżi ħafna. Tixtieq li kienet inqas biżi? Ma nixtieqx tali kienet inqas biżi għaliex l-affarijiet kollha l-elementi kollha li jagħmluha chaotic u hemmhekk għax vera nixtieqhom ikunu hemmhekk. Ġifieri nixtieq nibqa' involuta fix-xogħol kif jiena, il-ħajja tal-familja, tfal u kollox. Ovvjament irridhom jibqgħu hemmhekk. Li jiena dan istudja in parallel hija xi ħaġa importanti ħafna li jagħtini ħafna self-fulfillment. Ġifieri huma kollha elementi vera ħafna ħafna juggling dejjem għandek x'tagħmel u hekk. Imma jien nixtieq li nkun żejja. Li nixtieq li kolli ħajti ftit inqas impenjattiva milli bħalissa naħseb qed nikkomputa wisq affarijiet ikkumplikati f'daqqa impenjattiv f'daqqa plas li t-tfal qed jikbru għandi t-tifel għandu
15, it-tifla għandha 7 ħatala 8, qed niġi konxu ħafna mill-fatt li biex darba ħajkunu dik l-età taf kif meta partikolarment tiġrilek meta tara ritratti tat-tifel meta kellu 3 pereżempju, u għadha tara ritratti tifel ta' 3 u dik tara ġgant li saret jerfa' l-weights mija kurir tisaqsik kif iqaxxar u dal-affarijiet kollha u tajt Madonna biex ta' jgħaddu ma jse għata ħafna ħin comparatively naħseb ma' missiriet oħrajn. Però xorta nixtieq li jisib ħafna iktar ħin li biex nħu vaganzi twal, mhux biex forsi barra minn mater, nħu żmien twil fejn kun nistgħu jinnaf jew nitalmu xi ħaġa flimkien jew ma nafx li nagħmlu proġetti flimkien u da xorta ta' affarijiet. Insomma, tama li sena d-dieħla l-affarijiet forsi f'ċertu bnadi jikkalmaw ftit ukoll. Mela, għara tlaqna fuq issa il-proġetti tagħkom bħala l-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji. L-aħħar għamiltu sondaġġ riċentament li jidher li ġibtu miegħek krek rajt sew u x'imkien hemm taħt. U tina naqra inkwadra naqra din il-parti tal-konverzazzjoni. Is-sondaġġ x'kien l-antija għalfejn għamiltuh? Mela, din is-sena bdejna xi ħaġa jgħidulu SME Barometer. Sewa, ġifieri aħna meta nitkellmu fuq negozji żgħar u medji, in-nomenklatura tal-EU bl-Ingliż hija SMEs, għalhekk SME Barometer. U l-anta dal-barometru li jisu kull kwart tas-sena nieħdu snapshot ta' fejn qegħdin in-negozji, kif qegħdin iħossuhom, x'challenges qegħdin jaraw, mhux biss fin-negozju tagħhom imma anke f'Malta bħala pajjiż. U din id-darba ħarġu elementi li joħorġu s-solt u imma ħarġu ċertu aspetti iktar pronouns mill-li ħsibna li kienu interessanti ħafna. Per eżempju, n-negozji mhux biss din igergru li mhumiex isibu riżorsi umani biżejjed, imma din jgħidu li mhumiex isibu riżorsi umani adattati. Ġifieri m'għandhomx l-skills, mhumiex a good match għax-xogħol. In-nuqqas ta' riżorsi umani hemmhekk għadu wkoll. Hemmhekk għadha bħala problema, imma daqsxejn inqas li minkejja li ġib in-nies kultant dawk in-nies il-kwalità għandna problema ta' kwalità. Għandna problema ġifieri il-mod ta' kif qed jirnexxinna nissorsjaw in-nies mill-markets li qegħdin nittepjaw minnhom, in-nies li qegħdin jirnexxinna nattiraw mhumiex tal-kwalità li għandna bżonnhom u ovvjament għall-biċċa kbira tagħhom. Għall-biċċa kbira tagħhom hekk. Għall-biċċa kbira tagħhom żomm jew jiena tfajta. Iva, le, ekku, ġifieri qegħdin jgħidulna li hemm livell ta' mismatch li hija qawwija ħafna. U l-mismatch hija qawwija mhux forsi kif wieħed jaħseb qegħdin nitkellmu fuq nies ta' ċertu knowledge tekniku li għadhom ma waslux dak il-livell tal-knowledge anke affarijiet ħafna iktar bażiċi bħal etika fuq ix-xogħol. Bħal wieħed ikun jaf jikkomunika b'mod tajjeb. Ħabba li qed ikollna ħafna barranin hemm issues ta' lingwa, hemm issues ta' kultura. Jiġifieri dawn il-basics ukoll qegħdin jiġu missing. U kemm in-negozju huwa kapaċi jagħti training biex jimla daw il-gaps. Sew negozju jista' jtik training jekk inti f'sales, jista' jtik training fuq sales strategies u affarijiet hekk. Qegħdin jaraw li qegħdin ikollhom jibdew f'livelli ħafna iktar baxxi. Mhux neċessarjament kulħadd ikun tal-kwalità li jirnexxielu jilħaq il-livell meħtieġ. Mela, hemm ħafna segwaċi ta' dan il-podcast li huma fil-fatt li għandhom negozji u insomma qegħdin f'pożizzjoni deċiżjonali u li nismagħhom jgħiduli speċjal l-istess affarijiet simili ħafna. Però jistqarru li wkoll li wieħed mill-akbar kompetituri għar-riżorsi umani għall-privat huwa l-istat. Hija xi ħaġa li intom speċa konxi minna li titħattu dwara ma' nis li tirrappreżentaw li forsi tagħmlu pressjoni fuq l-istat fuq il-gvern ċewe isma' bro easy. Iva. Fil-fatt konna voċi ħira ħafna anke fl-aħħar elezzjoni għax rajna li telqu ħafna nies minn mal-privat li marru jaħdu mal-gvern. Ġifieri jiena nies li kienu jiġu laqat tagħna jirrappreżentaw il-membri, ġifieri daw kienu managers li daw jafdaw imorru jitkellmu f'isimhom fuq kif qed iħossuh il-business, minn xi x'inhu għaddej il-business x'għandhom bżonn, kienu jiġu laqat tagħna. Daw tħalt f'uffiċini tal-gvern sibthom fis-segretarjati. Għattilhom x'intom tagħmlu hawnhekk intom. Kenna bżonn bidla.
ma nafx kif ma kemm fil-verità dak is-segretarjat kellu bżonn dik il-persuna, riżors importanti ħafna, pilastru tan-negozju. U fil-verità qas nistantik statistika għaliex il-figuri ma naħsibx li jagħtu stampa realistika. Għax hemm metodi differenti ta' kif wieħed iżid l-impjiegi mal-gvern mingħajr ma jkunu jidhru tru aġenziji, tru affarijiet differenti. Imma rajnija ħafna. Ta' li mod pereżempju li Għawdex. Ma l-Għawċin li nismaħħa ħafna. Meta jgħidulek. Business owners Għawċin li naf jien infurjati ħafna minnhom. Meta jgħidulek li daw ċaqalqu il-ħinijiet tax-shifts mhux għax jixtiequ għax bil-fors. Ġifier dawn ma jixtiequx li xi ħadd li jaħdem mal-gvern jikkuxinjaw b'xogħol. Taf kif inti xogħolok mal-gvern, taf kif dik suppost biżejjed, imma daw tant qegħdin jistreb, tant qegħdin darhom mal-ħajt li daw għamlu x-shifts tagħhom pereżempju jibdew fl-10 mill-10 l qudiem għalituhom ċans jitlu fil-għoddu jippanċjaw jagħmlu ftit ħin hemm mbagħad jiġu x-xogħol. Jiġifieri jien għandi. Meta suppost qed jagħmlu ġurnata xogħol? Meta suppost qed jagħmlu ġurnata xogħol. Jiġifieri this is daylight, everything happening in daylight, kulħadd jaf li qed tiġri. And that is daylight robbery of taxpayer money. Mhux it is something very incorrect, unfortunately. It is something very incorrect. Li morna il-bot mill-li nakwista. Skużani interrompejtek. X'inhu l-inċentiv? L-inċentiv għal dawn in-nies li qed jagħmlu pereżempju qed jieħdu vantaġġ minn din is-sistema kif qed tgħid inti. L-inċentiv tagħhom li mor jaħdmu mal-gvern huwa purament biex kunu jappoġġaw il-ċertu politiċi biex imbagħad. Illum il-ġurnata imxejna il-bot mill-li jiena ġast ħadd xogħol mal-gvern, tajtni xogħol mal-gvern li possibilment huwa hemm kategoriji ta' xogħol mal-gvern li huma komdi sewwa li inti titħallas il-paga, li inti middera qasandek għalfejn tkun wisq fuq il-post tax-xogħol, taf kif just you show up. Imma mxejna lem iktar li ngħidu isma' jiena fl-istess ħin li nagħmel xogħol wieħed nista' nagħmel xogħlijiet, ġifieri jiena lilli mgħallem li kelli jgħidlu vera sa jiena ħadd xogħol mal-gvern ma xorta nibqa' niġita. Nafu kemm jiswewna dawn l-affarijiet bħala bil-karus Malti, tipo kemm iħallasom il-dan nies kollettivament, nafu kemm qed jaħlulna flus? Ma nafx, għaddi. Għax ta' min isir investigazzjoni, għax pereżempju jekk noqogħdu ngħidu mbagħad isma' m'għandniex biex naf ikollna iktar infermiera pereżempju. Jew l-infermiera ma nistgħux nagħmluhom il-paga, imma jekk forsi jekk fucking ma tħallas il-daw tal-li ma jagħmlu xejn ma jkunux produttivi u ttihom speċa hija pjuttost ekonomik għalhekk naħseb li l-imprendituri jifhmuha mal-ewwel din issa ma jħarsu li isma' hekk da naħarqu l-flus. Mhux hekk. U issa biha John li għalhekk għatlek daw mhumiex qegħdin hemmhekk biex jagħtu support lil daw in-nies, ma meta inti ma jkollokx way out bil-fors u mbagħad timpjegah ġifieri inti spiċċajt isek kompliċi bla ma xtaqt fis-sitwazzjoni ġifieri inti taf li kellek iddawwar is-sistema tal-business tiegħek biex takkomoda il-biċċa xogħol ġifieri vera livelli jiena ddejjaqni immens. Pjuttost patetiku. Skomda ħafna anke n-negozji ġifieri. Mela, meta ma jtunix stampa realistika iċ-ċifri jien fim żewġ affarijiet minn dik. L-ewwel net li naħseb daw il-metodi li jitlu jaħdmu permezz tal-aġenziji u speċi ma jidrux, allura meta jingħad fl-aħħar mill-aħħar jidher li jkun hemm qabża ta' 2% u fejn konna bqajna. Però naħseb jiena mbagħad hemm jien naħseb hemm isu konsiderazzjoni oħra li wieħed irid jagħmel. U dik hija li pereżempju daw in-nies li qed issemmi inti li jkunu ilhom pereżempju managers jew ikunu nies f'pożizzjoni deċiżjonali ilhom hemmhekk snin ikollhom ċertu institutional memory. Li dik la darba tneħħiha minn kumpanija biex terġa' ssib bniedem ta' forsi dik li soffa imma wkoll li kellu l-eruq f'dik il-kumpanija dak il-persuna waħda ma jgħodx fil-verità għal dik il-kumpanija ma jgħodx ta' persuna waħda. Hemm minnhom kienu kruċjali li anka taw support li jibnu sezzjonijiet sħaħ tal-business kienu jħallu ħafna mill-affarijiet f'idejhom. Allura x'inċentivhom biex jitilqu mal-nies? Ma nafx, jissed ngħidlek. Ma kellek konversazzjoni magħhom? Ma nafx kemm jirnexxieli kieku onestament.
naħseb it is a bit forsi l-kultura tal-persuna. Jiena mhix xi ħaġa li jien nista' nirrelata magħha mhix xi ħaġa li nista' nifhem għalhekk ma nistax inwieġek għax il-kultura tiegħi bħala persuna u l-etika tiegħi fuq ix-xogħol hija kompletament differenti. U naħseb tajna li way qawwija ħafna biex qegħdin isiru dawn l-affarijiet. Naħseb qegħdin nagħtu spazju għal livell ta' abbuż, qas li għandna qatt naċċettaw. Daw ma jistamawx li kienu nies għażina. Jekk fil-kumpaniji tagħhom fil-fatt għadhom qegħdin jagħmlu parti mix-xogħol li kienu jagħmlu qabel, imma qegħdin issa għandhom biċċa oħra wkoll. Li b'xi mod idaħlu l-kumpanija privata naqaf din il-logħba ta' musical chairs, le? Mhux neċessarjament ukoll li kollha din jagħmlu ġi xogħlijiet, ġifieri kif spjegajt hemm min illum il-ġurnata telaq kompletament u mar jaħdem mal-gvern. Forsi prioritajiet tal-persuna li jinbidlu, forsi vera they wanted a different scene, imma l-puntu li sa fejn inti bħala gvern għandek vera bżonnhom dawk ir-riżorsi u tista' vera tkejjel il-valur li qegħdin ituk dawk ir-riżorsi. Żommhom ħaddimhom imma l-bija ntettieħu riżorsa importanti ħafna mill-privat. Jiġifieri aħna l-membri tagħna sa dalgħodu. Il-hairdresser tiegħi kombinazzjoni huwa patrun ukoll u kien jaf li ġejja hekk. U qalli kapaċi l-hairdresser x'ismu? Mela, Mark Paris. Mark Paris, illuminaw. U qalli Madonna l-ikbar problema li nsib il xi ħadd Malti. Mhux għax għandhom di l-ideoloġija ta' li forsi tkun Malti ġaġa razzista jew xi ħaġa, imma li inti kollok bżonn ammont ta' impjegati li huma mill-lokal għaliex għandek ħafna iktar kontinwità fil-negozju, ġifieri l-barranin ħafna mid-drabi jiġu għal vera ftit żmien u jitilqu ma tkunx taf eżatt fejn qiegħed magħhom ħafna mid-drabi u hemm il-lingwa ġifieri dan huwa hairdresser. Ovvjament għandek xi ħadd li tista' titkellem magħhom u affarietek. The culture is obviously the same. Il-hairdressers huma terapisti qabel ma kellna terapisti. U hemm element soċjokulturali ħafna fil-komunità tal-hairdressers biex ta' naħseb, jista' jkun tal-issib nies li tanti kollhom empatija barra li nemmen xtutna, biex ikunu barranin u jkollhom l-kapaċità li jkomplu mal-Maltin, però ovvjament nista' nimmaġna li wieħed ikun bħalek trabba u trawem fl-istess kultura aktar faċli forsi titħaddet miegħu. Tal-inqas irrid ikollok ċertu critical mass li jkun mill-lokal. Ħalli jkollok komplement barrani wkoll imma li inti ma ssib xejn Maltin u relying biss on foreigners. U inti tkun tixtieq isibhom il-Maltin jiġifieri u lesti tħallasihom imma ma ssibhomx. Ma ssibhomx. Ġifieri għalhekk terġa' tajt ir-riżorsa rridu hija riżorsa skarsa ħafna li rridu noqogħdu attenti ħafna kif nutilizzawha. Ġas nimpjegaw ħafna nies mal-gvern u fil-verità ma nkejlux l-output tagħhom u kemm għandna bżonnhom daw qegħdin nieħdu xi ħaġa importanti ħafna mis-suq. Mela, jiena meta niddeċidi ħan nimpjega xi ħadd, pereżempju, mort l-accountant u forsi impoġġu bil-qiegħda, niftħu l-Excel, naraw il-negozju kif sejjer, naraw x'għandna dħul, naraw x'għandna spejjeż, naraw x'inhu proġettat, u mbagħad wara li nagħmlu forsi sija sa tgħid sigħat nitkellmu u kemm għandek bżonnu x'ħadd varja fl-operat, imbagħad niddeċidu nimpjegaw persuna oħra jew le. Fil-każ tal-gvern naf li ovvjament ma jistax isir hekk għax forsi mhux effiċjenti għax il-gvern huwa għandu operat ferm ikbar minn dan il-podcast. Però isir xi tip ta' audit fuq jekk dak l-investiment li qed nagħmlu fi human resources u postijiet oħrajn u xerrendilna għandhom dan nies jew daw id-dipartimenti KPIs pereżempju. Hemm entità li tiżgura li l-investimenti tagħna bħala ċittadin li bħala taxpayers li qed nitfgħu li qed nagħtu l-flus il-gvern biex jamministrahomna qed jagħmel dan ix-xogħol bl-aqwa mod possibbli.
Zur Vini Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniacapricci.com. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Għedin il-bot ħafna naħseb minn dik ir-realtà, ġifieri ma nistax ngħid li m'hemm l-ebda tip ta' effort għax kull dipartiment jew ministeru jvarja minn ieħor. Ġifieri aħna deħlinu ħirġin ministeri differenti u l-ambjenti tħossom, ġifieri meta tidħol jew tara 5 nies iduru jħarsu lejk jiġu wara daħal xi ħadd konna din lab fuq il-mobile u affarietek. Mbagħad ikun hemm ministeri oħra li jkollu jitkellmu fuq proġetti differenti, u ġifieri mhux kullimkien huwa l-istess, ma nistgħux niġġeneralizzaw. Imma naħseb li qegħdin il-bot ħafna mid-dinja tas-settur privat, qegħdin il-bot ħafna ġifieri. Overall il-maġġor parti qegħdin il-bot. Mal-mamma tiegħi mal-gvern kienet għax tigranfani dik u kienet taħdem ġifieri on call 24 hours kienet social worker ġo numru ta' residenzi mbagħad kienet tikteb il-policies u hekk u tim tagħha kienu dedikati b'mod ġifieri eżaġerat u fil-fatt kienu jinfurjaħħa meta kien ikollha tinteraġixxi ma' xi dipartimenti ieħor eċetera fej ħadd ieħor spiex ta' tikaxkar saqajh u kważi qed jagħmellek favur li qed jagħmel xogħlu. Qed ngħid dan kollu biex nissottolinja li ovvjament hemm fl-istat, fil-gvern, fl-infrastrutturi governattivi, fil-dipartimenti li xogħlu jagħmlu sew. Però hawn din il-prevalenza u inċidenza għolja ta' dan il-brain drain li qed jikkawża problemi fuq żewġ bnadi u fil-privat u fil-ħajja pubblika. Fuq il-kwalità li semmejt li qed jilmentaw fuq il-problema ta' kwalità, problema ta' lingwa, problema ta' li speċa tħaddidna naqgħod wara, nista' nimmaġna kemm u diffiċli jkollok xi ħadd li ma tistax tikkomunika miegħu u tispjega speċ ta' x'se tagħmlu flimkien. U semmejt ukoll problemi kulturali, x'tip ta' problemi kulturali qed ngħidu? Ara, per eżempju, bħalissa tħallna b'sitwazzjoni li għandna bżonn noħorġu minnha bħala pajjiż, ġifieri aħna ħdimna ħafna ma' entitajiet differenti fosthom l-Identity Malta, fosthom il-Jobs Plus li sibna support kbir kif jirnexxielna inħaffu is-sistema ta' kif nissorsjaw in-nies. Sewwa ġifieri kellna problema, Malta kienet qiegħda f'sitwazzjoni ta' li inti ġib xi ħadd minn barra jisa xi ħaġa kbira kienet għada u letteralment morna kompletament l-oppost. Ġifieri ridna irrealizzajna avolja mhux kulħadd jirrealizza li Malta hija dipendenti fuq il-barranin. Ġifieri aħna għandna madwar 30% fil-workforce tagħna li huma barranin. Sewwa ġifieri dawk mhumiex workforce li jirnexxina niġġeneraw Malta. Jekk kellek tara l-istatistika, kemm l-employment rate ta' Malta kemm hi naqbżu sew il-medja Ewropea. On the other hand, l-unemployment rate ta' Malta tanti baxxa li naqbżu sew il-medja Ewropea wkoll, ġifieri aħna qegħdin noħolqu ħafna iktar opportunitajiet imma għandna ħafna inqas minn fejn nittepjaw. Ġifieri qegħdin vera stretched ħafna bħala pajjiż. Demand għoli ħafna u supply kważi xejn. Iva, ġifieri u meta tara mal-medja Ewropea li nafu li għandhom ukoll problema ta' riżorsi umani li wkoll mhumiex qegħdin jirnexxilhom jagħtu servizz kif jixtiequ u qed ikollhom qed ikunu restritti ħafna. Malta hija ħafna ikbar il-problema, plus li ovvjament din maquda magħha l-economic growth tagħna baqa' dejjem maġġel u ma niġġenerawx biżejjed nies, ma nipprodux biżejjed nies fil-lokal. Rappreżentanti mhux affarijiet tajbin daw li parti minna li l-ekonomija tkompli tikber brata għaġġiela. Mhux ħaġa tajba? Hija xi ħaġa tajba ma wieħed irid jikkwalifika. Sewwa ġifieri xi ħaġa li ħareġ minn dan il-barometer li għamilna kien li
mhux lakemm ngħidu li tikber l-ekonomija, rridu naraw kif qed tikber l-ekonomija. Jiġifieri aħna li ngħixu f'dan il-pajjiż qegħdin inħossu li l-ekonomija da tikber imma ma jfissirx li qegħdin nagħmlu l-għażliet ekonomiċi tajbin. Ma jfissirx li din qed twassal fi gawdija ta' Malta waqt li qiegħda tikber. Jiġifieri għandna bżonn fine tuning dik ħarġet ħafna li kien hemm Dirli 65% li xtaqu jbidlu d-direzzjoni. 65% li qalu Għamiltu l-homework. Għamiltu l-homework. Dik biex niċċekkjak għamilta, ġifieri. Biex niċċekkjak. Għaddejt miss. Għaddejt. 65% minn negozji, meta jkollok 65% dan kien survey li sar bejn 415 il-negozju, ġifieri survey rappreżentattiv ħafna. Normalment is-surveys li naraw tal-ju mis-sample minn Malta li jkun ittieħed ikun ta' 100, 200, ġifieri dan huwa ta' 400. U aħna naraw li wara 150 respondent il-xismu ma jinbidilx, il-riżultat ma jinbidilx, ġifieri jibqa' jkun konsistenti. 65% minn negozji qegħdin jaraw li Malta għandha bżonn tibdel id-direzzjoni ekonomika. Li it is very telling għax inti f'moħħok tajt kif spjegajt inti u naf li spjegajta hekk apposta li isma' mhux tajjeb mhux l-ewwel l-ekonomija da tikber, il-fatt li n-negozji qegħdin jistaqsu qed jgħidu isma' maħniex komdi, maħniex konvinti bid-direzzjoni ta' kif Malta sejra fis-sens ekonomiku. Għandna bżonn bidla fl-istrateġija, għandna bżonn inħarsu lejn direzzjoni differenti. Jiena dik turini li n-negozji they care more than just money, than just economy. U tagħmel ħafna sens għax aħna maħniex pajjiż daqs dinja li fejn nagħmlu x-xogħol tagħna u fejn ngħixu huwa kompletament differenti. Fejn ngħixu, fejn nagħmlu x-xogħol, fejn nieħdu gost huwa l-istess post. Tasib li l-ġeografija li fiex fl-aħħar mill-aħħar waslitna għal dawn ir-riżultati li ħanaddu għalihom delwaqt kienu ferm interessanti, ġifieri mela biex nispjegħux nagħti kuntest x'inkella ħanetkellmu biex ta' mux sekura kif għalġi ġet nirreferi. Imma l-iktar żewġ affarijiet li n-negozjanti jew il-negozji jinteressaw minnhom jew huma konċernati dwarhom l-ewwel waħda hija l-inflazzjoni. U t-tieni waħda hija l-governanza jew in-nuqqas ta' governanza nadifa. Li għalija kienet sorpriża fis-sens nista' nimmaġna li jkun hemm uħud li jkollhom forsi naf ikunu b'xi mod morali u kollhom dil-vena attivista u sempliċement ikollhom dil-etika ngħidu, però li l-maġġoranza, ġifieri l-maġġoranza kbira jinteresshom ħafna jew huma nkwetati ħafna fuq il-leg of good governance. Kienet xi ħaġa li sorprenditni u għal kollox tmur kontra dil-idea li n-negozjanti jinteresshom mill-flus punto e basta. Eżatt. U irridu kultant meta tisma' good governance tant ġiet assoċjata ma' ċertu suġġetti li ma napprezzawx kemm wiesa bħala term li di taffettwa ħafna lin negozju wkoll, ġifieri mhux li ġast inti l-qrati qegħdin jaħdmu affarijiet hekk sewwa li rajnihom bis-sitwazzjoni li għaddiet minnhom Malta, imma li dawn jaffettwaw direttament il-negozju, ġifieri li inti tħoss li s-sejħiet pubbliċi mhumiex qegħdin isiru b'mod adekwat, mhux qegħdin isiru b'mod korrett, li qed ikun hemm ħafna skorrettezza fihom, li qed ikun hemm ħafna direct orders, li inti tagħmel dak l-effort kollu biex tipparteċipa f'sejħa pubblika u taf li inti ma tistax tirbaħa għax din hemm xi ħadd maħsub għaliha, hija xi ħaġa li it is lack of good governance. Ma il-mentalità mbagħad mhux sempliċement tkun hija forsi d-darba tawel il-ċikku ma jiena naf li nista' nilgħab il-logħba l-istess mod li lagħba ċikku. Insib dak il-persona li jista' jarranġali, naqtalu biċċa commission u l-procurement jasal għandi. Biex ma dal-ħsieb. Tiġri John, ġifieri if you can't beat them, join them jgħidu, ġifieri tiġri dik.
imma jiena naf ħafna li mhumiex lesti li jagħmlu dik il-biċċa xogħol, ġifieri li inti tasal li tagħmel hekk hija xi ħaġa li tmur kontra l-etika tiegħek bħala persuna u l-idea li inti bnejt in-negozju tiegħek, inti bnejt in-negozju tiegħek għax temmen f'dak li tagħmel għax you take pride in what you do u li inti ma kellek bżonn tixtri l-ħadd biex inti ħadtu xi ħaġa. Imma jkunna ħafna każijiet li ċertu businesses jieħdu farka jieħdu u ma jitkellmux fuq affarijiet ħafna ikbar li qegħdin jiġru għaliex anke dik il-farka jibżgħu li jitilfu. Jistgħu jiċċaħdu minnha. Jiġu mċaħda minnha. Imma kompletament mhix sitwazzjoni aċċettabbli ġifieri aħna naraw. Daw li spjegajt inti daw il-ċirkostanzi fejn wieħed jista' jieħu vantaġġ jaħdmu fl-limitazzjoni ġifieri inti tista' tagħmilha ma' 2, 3, 4, 5. Ma tistax tagħmilha mas-suq kollu. Ġifieri ħafna mis-suq jispiċċa barra. Ġifieri dik hija xi ħaġa li ħajgawdu l-ftit minnha mhumiex ħajgawdu kulħadd minnha u l-fatt li inti għaddej minn din is-sistema ta' unfairness li din ħirġa minn xi ħaġa li hija regolata li inti kultanta fil-regolamenti aħjar minn dawk li supposta din ħadmuhom għax għandna nies li studjaw, għandna nies li jafuhom sew l-affarijiet. Hija xi ħaġa li taħarqek ħafna u li tik ġewwa ġifieri hija xi ħaġa li inti spjegajna li tgħaddi minn riskju, tagħmel ħafna sagrifiċċji. Tipprova timbotta l-business u tissapporti ma dik il-biċċa ma tkunx tifla ħalja. Dik il-biċċa the straw that breaks the camel's back. Dik biċċa li m'għandekx sonk għalija, ġifieri hemmhekk fejn il-negozji jgħidu isma' there is lack of good governance u rridu naraw aħjar. Li konna din nispjegaw l-ewwel relatat mal-impjiegi fil-settur pubbliku. That is also that lack of accountability, that lack of transparency is also lack of good governance. Dawn huma aspetti li direttament jolqtu n-negozju, ġifieri ma tgħidx xi ħaġa li tiġi darba fil. Dawn huma daily occurrence għan-negozju, ġifieri li jitilfu xi ħadd biex imur mas-settur pubbliku, li jitilfu tender, li jaraw li ħareġ direct order taħt ħalqhom. Ta' hija xi ħaġa li on a daily basis imissu magħha, ġifieri għalhekk jgħidu lack of good governance. Li naħseb ma jifhmux in-nies li mhumiex forsi fin-negozju huwa li inti meta tagħti vantaġġ il-kompetitur f'ċertu suq u vantaġġ li ma ħaqqux permezz ta' again taxpayer money xiġri mela qed tkabbar il-kompetitur tiegħi b'tali mod li hu mbagħad forsi jkollu iktar purchasing power minni. Allura issa f'daqqa waħda jista' jixtri volumi ikbar mela ħajkompli da għandna jkisser il-prezzijiet. Issa jien qed nikkompeti miegħu fuq il-prezzijiet. Jista' forsi għax qed jieħu vantaġġ. Ħallas aħjar l-impjegati. Ħallas aħjar għall-impjegati. Forsi kollu makkinarju li issa hu jaffordja jieħu makkinarju li jagħmlu iktar effiċjenti u iktar kompetittiv minni. Biex tant ikun hemm ripple effect, tant hemm domino effect fuq din l-inġustizzja li nista' nifhem għalfejn bniedem li huwa fin-negozju li ma jintrigax jew ma Aqas jikkonċepija jagħmel xi ħaġa bħal di għalfejn tinfurjah. Aktar minn hekk ngħid għalija hemm ixu ta' self-esteem. Sewwa jiena ma nħoss li għandi nitkarab il-ħadd, m'għandi bżonn nilaq il-ħadd, m'għandi bżonn nbus il-patata ta' ħadd, jiena ħossni bdem konfidenti mdawwar b'nies b'ħafna talenti, mdawwar b'nies li jridu jaħdmu u li huma biżla u intelligenti. Għalfej fl-aħħar mbagħad dik għandna l-biċċa tiegħek, x'għamiltin biex tuħu l-biċċa tiegħek men? X'għamiltin biex tuħu l-biċċa tiegħek biex tissorm il-Ministru saka tiġi quddiem f'dal-uffiċċju biex titlob l-biċċa tiegħek. Huma affarijiet li jirrabjaw lili u li vera kuntent li jirrabjaw il-xebani soħrajn. Jien ovvjament ikolli ħafna minn dawn il-konverzazzjonijiet kif qed ngħidlek ma' nies li huma negozjanti, ma ħsibt li huma fil-minoranza, ħsibt li jiena nattira dawk it-tip ta' nies. Però jidher biċ-ċar li l-biċċa kbira ta' nies fin-negozju mhumiex kontenti bil-mod kif qed jiġu amministrati il-ħwejjeġ fil-qasam tal-kummerċ. Parti minn din nuqqas ta' governanza wkoll hemm ir-reputazzjoni Iva. tal-pajjiż jiġifieri.
Il-fatt ovvjament li għaddejna minn grey listing ma kienx moment sabiħ għal Malta. Aħna nirrappreżentaw ammont ta' professionals, min xogħol u li jinkorpora kumpaniji Malta. Although ovvjament this is a dent on our reputation, ġifieri Malta għaddejna minn żmien stramp ħafna bħala pajjiż, ġifieri kellna ħafna very bad media attention ħabba l-affarijiet li konna din nagħmlu kienu qegħdin joħorġu bħala pajjiż u li konna din nippruvaw nagħtu, mbagħad jiġu likjati u hekk żmien ikra għaddejna mill-grey listing. Kenna xismu kenna ħafna taqlib bħala pajjiż, ġifieri aħna Malta anzi dejjem kienet magħrufa originally bħala pajjiż li aħna veru serju, li aħna we have a good regulatory system, ġifieri l-fatt li f'daqqa waħda spiċċajna in a grey listed position, dak jaffettwa wkoll in-negozju, ġifieri the pride of doing business in Malta u mbagħad ukoll in-niċeċ ekonomiċi ddeċidejna li ħajkunu l-kannabis u l-kripto, affarijiet li kollha jillidjaw li ċertu nuqqas ta' serjetà ta' operat ta' pajjiż, ġifieri doing business in Malta became a bit kellu del. Ġifieri aħna dik konna nħossu anke meta nivvjaġġaw fuq xogħol ma' pajjiżi oħra, il-Malta saru jħarsu liha bajni differenti. U dik għandu opportunity cost enormi. Reċentament kont qiegħed konferenza ta' shoulder compliance għal jgħidilha fuq shoulder compliance. Thank you for imma kont se ngħidha xorta spira. Reċentament kont qiegħed konferenza ta' shoulder compliance, kienet konferenza vera tajba, kienet mimlija b'nies, l-udjenza kienet xi naħseb 200 ruħ, xi ħaġa? 120 ruħ li kienu professjonisti fil-qasam tal-finanzi, AML, dan ix-xorta ta' nies. U waqt kont qed nimmodera l-konverzazzjoni u kien hemm persuna li huwa avukat fid-dinja tal-kummerċ, insomma, u beda jispjega l-kamra b'mod ħafna iktar mirqum li jinkapaċi nagħmel hija l-isfera tiegħu. Però beda qabel, inti jekk Malta tissemma jinnaf fi Munich, f'Londra, tissemma f'Rotterdam biex bħala post fejn wieħed jista' jmur jagħmel in-negozju, kienet tiġi konsidrata. Biżmien meta kont issemmi Malta, kont issemmija pereżempju bħala last resort, forsi speċa kważi kienet ma nafx Malta mhux qed tisma' ġetja. Wara aktar żmien in-nies waqfu jsemmu għal Malta għax saret kważi in-naġa sewda. U l-opportunity cost, l-ammont ta' potenzjal ta' negozju li ntilef minħabba ir-reputazzjoni tagħna, wieħed speċa bdew isibuha diffiċli u mbagħad qabdu dibattitu ta' kif ħajkwantifikawh, imma speċa konklużjoni ma tistax tikkwantifika, imma żgur li huwa mdaqqas sew. Ma nafx hemm xi ħwejjeġ oħrajn li tixtieq tgħid fuq il-governanza. Ovvjament mal-governanza jidħlu anke pereżempju ċertu concessions. Reċentement dak l-affarijiet li kollha bdejt ngħid fil-bidu li għaddejna minn dik il-burraxka. Il-mikrofon jgħid. Għaddejna tajjebek? Famus. Għaddejna minn dawk il-burraxki l-hom għaddejjin snin u għadna għaddejjin minnhom sallum il-ġurnata, imma dak mhux l-unika concession tal-isptar, kien hemm concession oħra li jaffettwaw il-membri tagħna diretti, ġifieri daw ikunu għadin jagħtu servizz b'mod regolari, suq ikun qed jinqeda u l-gvern daqqa waħda jvvinta ma ġratx il-bieraħ din ma vvinta li joħloq concession mu jagħti kollox mill-kumpanija li tirbaħ din il-concession. Jiġifieri dawn huma kollha issues ta' lack of governance li taffettwa direttament in-negozju, affarijiet relatati ma' kif jitħallsu t-taxxi u kemm nagħlqu għajnejna. U ovvjament nafu li hemm ħafna. Però għax it-taxxa hija opaka u ħafna l-affarijiet, speċi jiena frustrazzjoni oħra.
Mela jien biex napplika għandna l-B-Stars per eżempju. Ikollok clean bill of health, u trid murant id-dipartimenti vari, u tgħidilhom isma' jiena ħallasta kollha t-taxxa tista' tara anke John Mallieta bħala bniedem privat ukoll kollox imħallas inkutax tista' tin il-B-Stars. Mbagħad tisma' għandna xi ġigant tal-kostruzzjoni kollu xi 60 miljun dejn u għadu qed jieħu tenders da. Intom kif tipproċessawha? Meta inti tkun qed tagħmel l-affarijiet tiegħek bħala negozju biex tara l-affarijiet qed tagħmilhom sewwa, anka il-mod ta' kif titratta l-impjegati, kif tidilja mal-impjegati, kif inti tieħu ħsieb daw il-famużi ESGs li tant insemmu li intu tipprova tagħmel affarijiet b'mod sostenibbli u hekk. Imbagħad tmur tendering meta joħroġ letteralment qed jagħżel il-gvern flus tal-gvern u flus tal-poplu sewwa u inti ma tagħtix kasom daw l-affarijiet ibdejt imma jien għalfejn qed nagħmilhom daw l-affarijiet kollha, ġifieri jien qed nagħmel dak l-affarijiet kollu u mbagħad jirbaħa xi ħadd li kompletament qed imur l-oppost, ġifieri it is very very frustrating u kultant isna li t-lemminija ma tafx nitgħamel li t-xellugija fuq naħad ngħidu li qegħdin nagħmlu dal-ħafna affarijiet u hekk imma mbagħad when it comes to it, when we put money when we put our hands in our pockets, naraw li l-gvern ħarġ il-flus għal xi ħaġa li it does not reflect something like that. Ġifieri għandna bżonn il-livell ta' governanza, il-livell ta' kwalità bħala pajjiż narawh f'kollox. Sewwa ġifieri jrid ikollna livell ta' konsistenza, ma nistgħux ngħidu mod hawnhekk u mbagħad jiġri mod differenti. Anka kif qed jitkellem il-Ministru Clyde Caruana kif ilu jitkellem għal dan l-aħħar ftit snin ukoll. Ġifieri qed jgħid li isma' ma nistgħux nibqgħu għaddejjin fuq il-mudell ekonomiku li għandna, imma mbagħad fil-verità x'inhu jsir fil-prattika. Ma we are not seeing any kind of progress in that direction. Għalfejn jiġri hekk però għax Clyde ma jidhirx ċuċ. Mhuwiex ċuċ, ma kultant naħseb li jiena il-politika ma tantx inħobba bħala persuna u naħseb li għalhekk ma nħobbix. Għażiltu l-ġob għalhekk minix fil-politika jiena, ma nisma' ħafna nies fil-politika. Magħhom Iva. Titstonku kultant infurat mhux ma' kulħadd, ma kultant iva. Jidher li hemm għażiltu dax-xogħol biex ittihom hard time. Jista' jkun ukoll ma m'għandihomx hard time. Ta' anzi ngħidilhom jiena hemmhekk biex nissapportjahom biex ngħinkom tagħmlu d-deċiżjoni tajba. X'kont se tgħid fuq dak li qed jingħad minn Clyde u l-policies? Iva, naraw daqsxejn ta' qisu on a political level jidher li hemm deċiżjoni li jimmorru lejn direzzjoni ta' mudell iktar sostenibbli, mudell li ħajjibni fuq setturi ekonomiċi li jagħtu iktar valur lill-ekonomija u mhux fuq in-numri. Mhux fuq. Tista' tina idea li huma daw is-setturi għas-semmija li forsi mhumiex mitla tal-ekonomija. Pereżempju, settur importanti għal Malta huwa t-turiżmu, pereżempju. Li kieku kellna nħarsu l-bot minn ġast turizmu, dak li jiġu biex jgawdu l-baħar u x-xemx biss, u kellna nħarsu lejn niċeċ ta' turizmu, għandna niċeċ ta' l-edukazzjoni ta' turizmu, għandna niċeċ ta' sport ta' turizmu, tiġijiet, corporate events. Dawn huma kollha niċeċ li xorta huma tat-turiżmu imma jiġu jħallu ħafna iktar value added Malta. Jiġifieri bekk qegħdin ngħidu inbidlu il-modell li inti xorta tibqa' tit-target ja t-turiżmu imma tħares lejn niċeċ tagħżel jew tagħti priorità jew toħloq inċentiva biex inti tiġġenera iktar dak is-suq biex noħolqu iktar biex pull factor revenue stream minn daw l-areas. Eżatt. Jekk qed nifhem sew il-komputazzjoni hija li jekk jiena pereżempju nġib bniedem li jiġi purament biex jiddeverti ħajhom fuq ġeneralment X. U ġeneralment f'settur wieħed. Imma jekk ħanġib naf turist li jiġi jagħmel kirurġija pereżempju, jew li jiġi studja xi ħaġa, mela apparti il-lokanda, l-flights, u daw l-affarijiet kollha li turisti soltu igawdi, ħajgawdi wkoll
min itieħ l-edukazzjoni, jew il-kirurgu, jew l-isptar, eċetera, eċetera. Normalment ikollhom livelli kbar ta' affordability, normalment igawdu ħafna iktar setturi magħhom. So. Ma jiġux on a budget holiday, jiġu għal skopijiet biex vera jieħdu u jagħtu valuri. Ma ovvjament irridu jieħdu dak il-valur, irridu nkunu f'pożizzjoni li nistgħu nofruh dak is-servizz u għandna ħafna fejn nistgħu nofruh imma għandna bżonn daqsxejn fine tuning biex il-kwalità tagħna tkun hemmhekk across the board. B'xi mod imma diġà nagħmluhom le uħud minn dawn l-affarijiet, pereżempju l-iskejjel tal-Ingliż għall-argument. Ekku. Jew qed nirreferu għal xi xorta ta' edukazzjoni differenti. L-iskejjel tal-Ingliż hemmhekk huma contributor importanti imma qegħdin inħarsu li niggradwaw fiha dik issa ġifieri daw li jiġu biex jagħmlu degrees Malta biex jagħmlu masters Malta li daw illum il-ġurnata diġà jeżistu imma jistgħu jsiru economic pillars tagħna, ġifieri bħalma sar is-settur tal-gaming, bħalma sar is-settur tal-financial services, ġifieri jekk inti timbuttom u jekk tgħinhom dawn ma ġewx kreati kombinazzjoni Malta, ġifieri dawn kien hemm strateġija sieħa biex attirawhom Malta. Jekk namlu dak l-istess tip ta' xogħol u noħolqu daw nibnu fuq daw in-niċeġ ekonomiċi, ġifieri maħniex qegħdin ngħidu reinvent the wheel, vinta xi ħaġa stramba li ma teżistix, ara x'ġa jaħdem, x'diġà qed joħroq valur miżjud u mbuttaħ u sapportjah u id-direzzjona l-investiment lejn dik id-direzzjoni ġifieri tajt bħala gvern li jisma' jiena ħankun qed nagħti support il dawn l-industriji li jattiraw niċeġ ekonomiċi f'dan is-setturi li jattiraw turisti outside peak seasons. Fi-shoulder months. Daw huma l-inkam li aħna nġibu minn barra minn Malta mhuwiex inkam li qatt nistgħu niġġeneraw aħna bħala pajjiż, ġifri kemm hu tajjeb l-esportazzjoni li inti rnexxielek tirbaħ biċċa xogħol barra minn Malta mhix xi ħaġa li tista' tirreplaceja bl-istess mod dawn is-setturi li l-flus li ġejjin minn barra, ġifri dawn minflok marru dawn huma nies li diġà jeżistu u qegħdin jażlu fejn ħajmorru jonfquhom flushom fejn ħajinvestuhom minflok rebħithom l-Irlanda, minflok rebħithom il-Ġermanja, irbaħnihom Malta u letteralment irbaħthom għax you cannot replicate them. So irridu naraw kif inkunu effettivi għandna ħafna going for us bħala pajjiż imma irridu nirfinaw il-modell ekonomiku tagħna biex inkunu nistgħu iktar niddirezzjonaw lil nfusna. Problema li nisma' tissema ħafna tat-turiżmu f'Malta huwa li aħna niddependu fuq il-volumi li ovvjament huwa ta' stress kbir fuq l-infrastruttura. Naħseb fil-verità Malta issa ħajkollha l-iktar sajf fej diġà għandha l-ikbar popolazzjoni. Fej ħajkollha l-ikbar influss ta' turisti, fl-iktar sajf sħun ta' Malta, ukoll għandna xeba minn dak il-basti ta' Zunzan veranti bħal Hornets biex naqdu kollox. Kurjuż biex nara x'se jkun f'dik naqa ta' blata x'se tkun il-konsegwenza ta' dal-iffullar kollu dik is-sħana, traffik, karozzi tal-linja, tħaħen, mbagħad xi skandlu ieħor, mbagħad nigżeg Zunzana. Wara tikdmek brama. Mbagħad brama, hekk. Ħadd iġi kulek. Le, kurjuż biex nara kif se nkampaw. Le, minti f'moħħok qed tispjega it does not work out. Ġifieri nafu li ħajkun hemm problemi stresses, frustrazzjonijiet, kullimkien jinkiser għax ma tistax inti ma tistax iġġor, m'għandekx il-capacity għalija, imma in the meantime qegħdin nibqgħu nagħtu permits għal hotels waħdi kbar minn oħra, qegħdin nibqgħu għaddejn qisu Malta m'għandniex limit. Mentre fil-verità ilħaqni il-limit, irrikonoxxut li ħaqni il-limit u rridu nibdew naraw kif ħaniġġastjaw dak il-limit. U l-fatt li qed nibnu iktar lukandi minkejja li anka fl-aktar sajfej ħajkollna l-aktar turisti, xorta il-lukandi li għandna bħalissa se jkunu 80% mimlijin, imma xorta qed joħorġu permessi biex joħorġu iktar lukandi. Mux hekk qiegħda? Ma. X'inhu? Ħadd ikkorreġini, fact checker. Tox tuqani għandek u minnix bron. Ma naħsibx qed il-botta ma ħafna. Si?
See, that's how you do it. Sar studju mill-kollegi tagħna tal-MHRA milux. Jiena ma nistax nifhem għalfejn għandha tkun entità bħal tagħna li tagħmel studju u tajt isma' irridu jkollna pjana aħjar. Li din il-capacity kollha għax inti chicken and egg, ġifieri, mela l-ewwel nibnu kull imkien hotels u mbagħad ġeħtaras kif ħanimlewhom daw il-hotels, mbagħad ġeħtaras fejn ħaneqduhom il daw in-nies, ġifieri daw fl-aħħar mill-aħħar ħajspiċċaw fil-bajjiet tagħna, daw ħajspiċċaw f'Republic Street il-Belt, iduru l-Indina. Ġifieri daw ħajmur fuq TripAdvisor u ħajħassruna bro, daw ħajmur jidna qbilsija fuq tal-linja u mbagħad biex sibna parking ladira u kien hemm dak tal-biritt tal-kbira tant se tkun. Jiena qed nimmaġna li tant se jkun hemm tensjoni li fuq livell infrastrutturali, fuq livell personali, l-affarijiet jien ngħidlek jiġifieri ħajaqdu. Mbagħad tibda you reach breaking point f'ħafna affarijiet, jiġifieri tibda tara ħafna frustrazzjonijiet fit-toroq, ħafna accidents koroħ, ħafna road rage mhux hekk. li qegħdin narawha ta' spiss fortunatament, kulħadd jaqbdu nervi kbar. Nibdew naraw l-infrastruttura tibda tikrolla, drainages ifuru, ma jibdewx ilaħqu mad-domanda u affarijiet li ovvjament jiġru meta jkun hemm nuqqas kbir ta' planning. Fl-industrija tal-lokandi jekk qed ngħidu li m'għandniex nies ta' kwalità, jiġri inti għandek nies li mhumiex ta' kwalità li se jkollhom iġestixxu volum enormi ikbar mill-li nifilħu għalih ta' turisti frustrati li mbagħad se jmorru ma' reception u forsi ma jinqdewx bl-aqwa mod possibbli. U għandek il-main voice li tirrappreżenta s-settur tal-lokandi edha tajlek isma' irridu naraw kif ħanbidlu l-istrateġija wkoll. Ġifieri Malta ma tiflaħx għal dan it-tip ta' pjanar iktar ma jagħmel l-ebda tip ta' strategic sense. Imma kull sena li aħna nirrimandaw id-deċiżjonijiet li għandna bżonn nieħdu, we are past the point of no return. Ġifieri we cannot undo what we are doing at the moment. Mbagħad noqogħdu naraw kif daw il-blokkok enormi li xi darba kellhom ikunu hotel li ma kienx riżultat tajjeb ħandaw ruħ fid-djar tal-anzjan u ħandaw ruħ fek nipprovaw mbagħad we patch up things, imma dak ma kellix tkun hemmhekk in the first place u dan ma joġbis sas-settur tat-turiżmu. Ġifieri retail, kemm il-retail point għandna bżonn Malta. Sewwa ġifieri darba kellna il-Belt Valletta bħala retail area, ċentru ta' retail, u mbagħad ġie kreat Tinja Point. Minn dak iż-żmien għandna boom kbir ta' retail centers. Ġifieri dak kollu huwa mibni fuq ekonomija li hija mibnija fuq ħafna numri li ħajkun hawn biżejjed numri biex jitqasmu f'dan ir-retail centers li jsossu daw ir-retail centers kollha. Jalla kollu jmorru tajjeb imma the economic strategy is not good. Tiflaħ Malta dawn ir-retail centers u ħajnkomplu jiżdiedu ħafna iktar matul is-snin. Is that our economic strategy? Għalhekk irid jiġi iddirezzjonat aħjar l-investiment imma rridu nifhmu x'tip ta' investiment irridu. Irridu naraw Malta fejn trid tmur. Bħalissa mi ċara xejn. Bħalissa ilna ngħidu snin sħaħ li jirridu nbidlu direzzjoni, li jirridu nirranġaw, rridu nkunu iktar sostenibli, iktar fuq kwalità milli fuq numri, imma fil-verità x'qed isir f'din id-direzzjoni, kull xahar li għaddi it is more damage being done to Malta għal-livell ta' bini li għandna. Kollox. Minkejja li il-kliem li jenat ta' sostenibilità, li jkun hemm iktar ippjanar, value added, li qed taraw intom fil-prattika li dat tibdil ta' rotta li anke qed jagħmel aċċenn għalih Clyde Caruana, fil-prattika mhux isir. Jiena ninkweta ħafna għaliex ngħid li la jiena ma nafx bihom daw l-efforts. Għamilna żmien pereżempju li letteralment għajjejna bil-livell ta' strateġiji li bdew joħorġu jisu kull ministeru beda joħroġ bl-istrateġija tiegħu. U fl-aħħar mill-aħħar bdejna ngħidu ma kemm minn dawn l-istrateġiji fil-verità ħanaraw iseħħu.
U jekk ħareġ bi strateġija tajba ħafna, vera kienet tajba il-Ministeru tat-Turiżmu. Jekk m'hemmx joint ownership tagħha din l-istrateġija u l-planning ħajibqgħu jagħmlu li jridu, u infrastructure Malta ħajibqgħu jagħmlu li jridu, mhux hemm baqgħet din l-istrateġija, ġifieri għandna a good paper, nafu fejn xi darba rridu naslu, imma an implementation plan m'għandniex. Mela, għandi qatt ta' mistoqsijiet. Ħanħu ta' naqra fit-tula xinkella nħares li kelma waħda, probabli ma nara fiġa, Kif qed sitta waħda minnhom narafhom ta'. Mela, l-ewwel net naħseb Julian irid tikkoreġini fuq tat-turiżmu. Mela. U tixtieq forsi Mela, l-istudju. kelli raġun ġifieri? Alright, tajjeb. Mela, il-biċċa li jmiss. Sorry. Biċċa u ftit kellek raġun. Mela, l-istudju kien juri li biex Malta tilħa 80% year-long occupancy, irrid ikollna 4.7 million tourists. Jiena għat 80% is-sajf li ġej. Le, irrid ikollna 80%? For context, is-sena l-oħra kienu 2.3 million. Ġifieri terġgħu tajt li kont qed ngħid jiena. Ħafna iktar gravi. Ħafna iktar gravi. 2019 peak kellna 2.7 million, kważi 2.8. So we need to double the amount of tourists to have 80% occupancy all year long. And projections? 2023? Probably close to 2019, I would imagine. Jena jidir li ħajkun l-iktar sajf fejn ħajġu turisti fi xtutna. Ma nafx jekux 4.7 million, pero hija aktar gravi mill-ħsib. Le, 4.7 million għadin ngħidu livell. Tipo kulħadd jibda nibdew naqgħu minn fuq l-irdumijiet, Nagħmlu shifts ta' min joħroġ mid-dar u le. So, le, ġifieri jien kont qed nipprova niddeskrivi ġejjieni ferm ħafna sbaħ mill-livell fatt huwa insomma ningħal l-istorja ta' ħajti dik. Issa, mela. Imbagħad irturini xi ħaġa oħra ta' xi ħaġa qal Silvio Xkembri jidhirli, kont qed nara sew. Hemm xi partijiet li taħseb huma aktar utli għal din it-taħdida minn oħrajn. Kienet jirrispondi lil Clyde. Table tennis bejn l-ekonomija u l-finanzi. Mhux eżatt. Saqsew fuq xi mistoqsijiet u qal li l-economic model irid jinbidel għal huwa Partit Nazzjonalista. Xiex? Dik kienet it-tweġiba tiegħu. Madonna, meta jaqgħu għal dal-infantilizmu bro. Tipo jgħid inħallsek biex tuħu deċiżjoni ta' mhux biex tuħu bull fuq l-avversarju. Mela, x'qal? Tista' tissibli. Jiena xi ħaġa li nara ftit pożittiva minna di li qegħdin naqblu fuq il-kunċett li għandna bżonn. Il-bidla. Il-bidla. Issa, Clyde Caruana qed jara bidla ħafna iktar aggressiva x'qed li rridu nbidlu il-mudell ekonomiku kompletament. Silvio Xkembri qed jgħid isma' we don't change completely something that has been working, imma għandna bżonn fine tuning. Jiġifieri għandna bżonn nirranġaw id-direzzjoni ekonomika ma m'għandniex bżonn nibdluha kompletament. Li naħseb plus minus fl-aħħar mill-aħħar hemmhekk ħanaslu, imma fejna din l-istrateġija li ħanibdew nimbidlu. Fejna d-direzzjoni. Dik għandna bżonn issa we need to get to it. Tista' ssibli speċa naqra ta' sommarju ta' xi data x'in ma kontx naf li Silvio għal il-parti tiegħu speċa f'din l-istorja. Grazzi tal-li qed tissegwu dan il-podcast. Qabel ma nkomplu nixtieq infakkarkom li dawn huma l-azzjendi li jappoġġjaw dan il-podcast u għal daqstant nirrakkomandaw li tagħmlu użu mis-servizzi u l-prodotti tagħhom. Dawn l-azzjendi huma l-Hungry Hippie, il-Browns, Vinja Capricci ta' Abram, il-Maple, il-Teatru Malta, Derek Meats, Apex Media, Garmin, E-Cabs, Kutriko kif ukoll Ferrara Casa li huma sponsor ġdid, ilhom fl-industrija mis-sebgħinijiet, ilhom żewġ ġenerazzjonijiet u llum immexxija din it-tielet ġenerazzjoni mmexxija minn Ħana Franċika li ma tiġix minn iddeterminajna mill-kitarrist. Okay. U li wkoll provdiet li s-sodda matrimonjali. Artlana.
Bażikament Mark Lawrence taqsih għallu isma' il-Ministru tal-Ekonomija qed jgħid hekk u hekk. Vera li Silvio Xkembri qal li din hija xi ħaġa li n-nazzjonalisti qegħdin jgħidu li rridu nbidlu kompletament il-modell ekonomiku, fil-verità imma qala Clyde Caruana wkoll. Issa u qed Kif jgħid jiġġustifika ma xi ħaġa hekk? Għala Clyde, ilu laburist żmien twil Clyde sa fejn fien. Kif jaslu għal il-konklużjoni? Ma again, let's look at the positive li fl-aħħar mill-aħħar irridu naslu li jinbidlu dan modell ekonomiku. Mela nippruvaw, let's get to it issa. Tajjeb, qegħdin naqblu. Yes, agreed. Xi waqqaf milli nimplementawhom dawn l-affarijiet? Ma nafx, diffiċli ħafna biex inweġġiba għax jiena nara li il-political rhetoric ilu hemmhekk daqsxejn żmien mhux ħażin li qegħdin ngħidu li isma' we're moving away from numbers, we're going to sustainability, xi ħaġa li ilna ngħidu ħafna. Din ir-retorika politika għax ilna nisma'wa, għandek idea hekk kemm ilek tisma'ha jew forsi tiftakar fażi jew paper li qrajt. Le din specifically kienet lajta ta' meta ħriġna mill-COVID. Specifically, Isa Malta drat way of living differenti, drajna ingawdu iktar l-spazji, drajna ikonna inqas nies, sewax ovvjament ma kienx qed isir traveling u dakoll li dak għandu l-impatt ekonomiku tiegħu. Imma irrealizzajna li you can still have economic growth while having the same experience, ġifieri m'għandekx għalfejn inti bil-forsi kollok growth ekonomiku ta' ċertu tip. Hekk qegħdin jgħidu il-businesses ukoll isma' aħna fil-fatt xi ħaġa oħra li ħarġet minn dak is-sondaġġ kien il-konfidenza li għandhom li huma jinvestu. U surprisingly hemm livell ta' konfidenza baxxa pjuttost li huma jinvestu li dawk in-nies li huma mimli jinkoraġġ lesti biex jirriskjaw għandhom dejjem ħafna idejat u mbagħad jgħidulek isma' jiena m'iniex ċert ninvestix. Hemm ovvjament il-parti inċerta globali u ħafna inflazzjoni x'inhu jiġri r-Russja u l-Ukrajna u affarijiet li dik ma tagħmellekx daqshekk kaptit. Imma mbagħad hemm il-parti li isma' jekk jiena 65% minna din naħsbu li maħniex sejrin f'direzzjoni tajba ekonomika, x'sens jagħmel jiena I put my money in it. Ġifieri jiena nixtieq inkun iktar komdu fl-investiment tiegħi mal-mument li inti tajli isma' dan hu l-mudell li ħajwassal lej Malta li nixtiequ naraw flimkien, jiena lest li mbagħad ninvesti hemmhekk. Ġifieri inti qed torbot il-fatt li mhumiex daqshekk ċerti jekk jagħmlux investiment jew le mal-fatt li minn supposta tieħu d-deċiżjonijiet mhux qed tkun deċiżiv biżejjed biex juri l-indirezzjoni se jieħu l-pajjiż, allura jien ma nafx fiex ħan investi għax jekk ninvesti f'xi ħaġa li l-pajjiż mhux se jieħu biex mhux se jkun daqshekk tħuli għaliha jew akkoljenti għaliha jaff imur żmerġ. Qed nifhem sew. U li inti bħala prinċipju, bħala direzzjoni inti m'intix taqbel magħha, inti tinvesti f'xi ħaġa li ma taqbilx magħha. B'xek 75% qegħdin jgħidu li ma jħossuhomx komdi jinvestu li dak huwa ammont sinifikanti ħafna. Fil-fatt naħseb Julian tella il-numri. Mela, how do you describe, tista' tfaħħa fuq il-screen jekk jogħġbok Matteo. Grazzi dejjem. How would you describe your investment appetite for the coming 12 months? So, kemm jiena għandi bżonn il-karrotti. Ma 16% grazzi tal-klemenza tiegħek. 16% għalu likely, 29% għalu unlikely, u 55% għalu not sure. Not sure, speċta ma tantx sinjal tajjeb. Le, turi livell ta' inċertezza. Turi livell ta' inċertezza. All right. X'qed waqqaf imma forsi jekk nistgħu nindagaw dik il-mistoqsija naqra iktar. Le, aħna l-interpretazzjoni dik ġifieri vera u ħafna affarijiet li mhumiex faċli tiddilja magħhom għaliex ma jiddependux minnek. Sewwa ġifieri inti bħala imprenditur li qed tirċievi ħafna mill-inflazzjoni. Le x'inhu iwassal biex ma jkollniex politika fil-kummerċ li twassal għal iktar sostenibilità, għal iktar value added. X'inhu ma l-intoppi x'qed iwaqqaf lill-gvern li jieħu ċertu deċiżjonijiet?
Waħda mill-ikbar vantaġġi li għandna Malta maħniex nużawha sew biżejjed, ġifieri aħna għadna naħdmu f'silos, kulħadd moħħu fil-biċċa tiegħu, kulħadd moħħu fl-istrateġija tiegħu, imma mbagħad li kulħadd jaqbad li xi ħadd jaqbad il kulħadd madwar mejda u jgħidulhom isma' din id-direzzjoni u kull ma tagħmlu intom trid timxi lejn din id-direzzjoni, trid ħadd issir, ġifieri din hija xi ħaġa. Jekk ħanimxu lejn modell ekonomiku differenti biex xi ħaġa li ħajjagħmilha Clyde Caruana biss, mhux xi ħaġa li ħajjagħmilha Silvio Xkembri waħdu, ġifieri tkun hemm joint ownership u kulħadd irid ikun kommess li nimxu dik id-direzzjoni. Ġifieri dak il-political appetite u willingness li nimxu hemmhekk fejn din naraw li għadna din naqtaw lura. Ġifieri l-political rhetoric wasalna, naħseb hawn għajta tal-pubbliku li jixtiequ jaraw ċertu bidliet ukoll, ġifieri hemmhekk wasalna u allura l-politiċi ma naħsibx li jistgħu jgħidu differenti, jgħidu iwa ħanimxu lejn din id-direzzjoni. Imissa we need to start speaking results. Għandna bżonn ikollna strateġija nkunu nafu meta ħanibdew sejrin u x'aħna nikkonsidraw bħala pajjiż x'inhuma dawn in-niċeċ ekonomiċi li qegħdin inħarsu lejhom. X'taħseb li għandu jkun l-ewwel pass inti? Kieku inti kont Clyde jew kont kellek xi pożizzjoni fuq il-mejda tad-deċiżjonijiet. Jiena qed ngħidlek kieku hekk nagħmel, kieku niġbor il-Ministeri kollha naqblu fuq din l-istrateġija li ħajmur fid-direzzjoni tagħha l-pajjiż u kulħadd ikollu biċċa mill-ownership tagħha. Ġifieri jekk inti responsabbli tal-infrastruttura u l-planning, inti taf li ħadam il-U-turn kbira fix-xogħol li inti tagħmel is-soltu. Sewwa ġifieri maħniex ħanibqgħu nibnu nagħmlu l-istess ħaġa li lna nagħmlu li qed tweġġa' ħafna lil Malta blama. Taf li inti ħataċċetta ċertu proġetti biss. Taf li inti ħatkun qed tinċentiva li l-kwalità tax-xogħol jinbidel. Ġifieri kulħadd għandu l-biċċa tiegħu x'jagħti. At this point in time għandna awtoritajiet li huma fabbrika tal-construction tista' tgħid. U għandna awtoritajiet li qegħdin jiftħu l-ġanna, li qegħdin jippruvaw joħolqu green spaces u hekk. Imma Fej ħajkonna convergence, mhux biżejjed li qegħdin nagħmlu, ġifieri tajjeb li qegħdin nagħmlu dak l-effort għax jiena dak huwa xi ħaġa li ngawdi mat-tfal tiegħi li nipprova nsib postijiet differenti fejn irnexxieli noħodhom and we enjoy family life, però il-parti l-oħra irid ikun hemm fine tuning ħafna ikbar u jrid ikun hemm daw ir-realtajiet li jikkonverġu ma nistgħux nibqgħu again illi tillemminja ma tafx x'inhi tagħmel li tix-xogħologija jisna din ngħixu f'dinja Malta hija żgħira ħafna. Żgħira wis biex jkunu qed jiġru il-komunikazzjoni tkun daqshekk ħażina. Il-nuqqas ta' sinerġija jidher jinħass ta' kuljum, jiġifieri it's not something that they can get away with mingħajr ma wieħed jinduna. Hemm bżonn li nibdew naraw ċertu konsistenza fl-approach. Mela, hemm ukoll il-problema tal-inflazzjoni għas tkellimna xejn dwarha. Għandek buzz nibdew? Mela. Kemmi problema kbira biex ta' l-inflazzjoni li vera bdiet ittina kedda. Ġejja minn żmien il-COVID u qisu ma ħadniex nifs minn hemm. Ekku. Il-COVID waslet għal tibdiliet kbar fuq livell globali u għadna ma ħadniex ir-ruħ għaliex mill-kriżi tal-COVID eżatt kexxu daħlet il-kriżi tal-gwerra bejn l-Ukrajina u r-Russja. U allura qisu żmien ta' stabbiltà għadna ma għexniex mill-COVID. U dan iż-żmien mill-COVID ġab ħafna inflazzjonijiet miegħu. Hija xi ħaġa li tajjeb li ngħidu li meta bdejna nitkellmu ħafna fuq il-governanza u kemm hi vera qed tolqot mill-qrib in-negozji, l-inflazzjoni hija iktar worrying terġa' lihom, jiġifieri daw meta naħsbu fl-inflazzjoni aħna narawha mill-lenti ħafna mid-drabi tal-konsumatur. Għax ovvjament din huma prezzijiet li l-konsumaturi jridu jħallsu, imma ninsew li n-negozju huma nkwetati ħafna fuq l-inflazzjoni. Ġifieri daw on a regular basis aħna Malta dipendenti ħafna fuq l-importazzjoni
Jiġifieri ħafna mill-prodotti li aħna ngawdu llum il-ġurnata jiġu minn barra minn Malta huma importati. U allura daw il-prodotti jiġu għoljin minn barra. Kenna l-fenomenu li għadu magħna wkoll tax-shipping cost. Ix-shipping cost parti minnu ikkalma. Ma morniex għal pre-COVID times biex intik eżempju, per eżempju container, ix-shipping cost biss, qabel kien jiswa €800 biex inti ġib container, oġġetti. Il-min qed ħallas l-€800? Il-min qed jagħmillek it-trasport tal-oġġett, ġifieri biex inti bbukkjajt container, imlejtu u ġibtu Malta. Imma nassumi li skont minn fejn jiġi, Ekku. Ma ejja ngħidu li xi ħaġa li ġejja min-naħa tal-Asja kienet tiswa €800 biex inti ġib container b'oġġetti. Fi żmien il-COVID dan tela għal €800,000. Tela tenfold. Mela. Tela tenfold. Żomm, tenfold ġi 8,000. 8,000. Xa 800,000. Sorry. 8,000. Kwalunkwe ħaġa fil-pajjiż. Isma' ma tix innaqru xi ħaġa żgħira għax qed nara l-għaddella dejjemek dak is-sardo. Tazzilma jiena, please. Tazzilma, ma tixtieq? Le, all right. Għandek sardo jew? Għamil jek naqqa sardo, għasfa dal-hummus jew kellu kollu dak? Mux da, sorry, le, Edwejza, għandek raġun. Għazja bitleli li sardo biex tara. Diskriminazzjoni. Naħseb dawk il-mustaċi bizzawana, naqqa rejpi. Għandek hummus? Jew spiċċa, ma spiċċa ħagħallu xil-Edwejza. Għax dik isa l-mami taħna. Mela, ħalli fidi, xumbatta li kella tameli. Zejt għanna ma. Fiż minn il-Covid, kull container kien jiswa 10 darbiet iktar, li ovvjament jisplodi il-prezz tal-oġġett li qed trasporta. Għax nimmaġna li mhux il-container biss kienet jola wkoll, sar nassumi. Mhux il-containers biss kienet jola, servizzi oħra relatati ma' shipping li dawk għadhom hemmhekk, imma bħala container kont qed ngħid ġie jiswa €8,000 illum il-ġurnata ikkalma lej prezz ta' €2,000-3,000. Sewa ġifieri ma rġinniex morna qatt minn 100, imma it is not the 8,000 li meta kienet jispajkja bil-ikraħ. Xi ġustifika xorta ma xorta qed nitkellmu fuq qabża sostanzjali, ġifieri €3,000 jiġu fuq minn 3 darbit iktar. Żgur, jiġu 3 darbit u punt 3 xarejn. Xi ġustifika dak il-qabża? Is-settur bħal ħafna setturi oħra mar in transition during COVID, ġifieri daw f'daqqa waħda kellna il-fabbriki Ċiniżi waqfqu l-production tagħhom, daw spiċċaw kellhom oversupply kbira. Bdew jaraw x'se jagħmlu b'daw il-containers, fl-istess żmien kien hemm regolamenti għaddejjin internazzjonali li ċertu kwalità ta' containers ma setgħux jibqgħu jintużaw u daw scrapjaw parti minnhom. U mbagħad fl-istess ħin ġifieri iċ-Ċina ħarġu plus minus mill-COVID u id-domanda splodiet. Jiġifieri inti mort lej estremi kbar. Ma kellekx l-istess ammonti ta' containers li jistgħu jġorru għaliex parti minnhom ġew skrapjati, l-industrija adattat biex ngħidlek u fl-istess ħin splodiet id-domanda. Jiġifieri mbagħad għalhekk inti esperjenzajna peaks kbar. Container? Għadu diffiċli ma għadux diffiċli daqs kemm kien, per eżempju, biex nispjegalek kemm kien diffiċli li inti kellek container ibbukjat u jċemplulek li daw qatt ma ġraw daw l-affarijiet qabel jċemplulek jgħidulek isma' offrew li €1,000 iktar jew ħadħallas iktar jew inkella ħantijulhom. Iva. Inti jkollok commitment ġa u inti kienu taf kif anka l-mod ta' kif tista' jkollok inti tkun għamilt il-homework tiegħek. Ġifieri inti rajt dan il-prodott kemm ħajjiġi jiswa la jasal, inti f'daqqa waħda tit takkawntja għal 1,000 ekstra ħabba din il-biċċa xogħol li ġrat.
U dawn nies li għandhom il-containers għandhom monopolju daqshekk b'saħħtu fis-suq li jistgħu għax qed titfa' xeba stress fuq ir-relazzjoni għax kieku jien xi ħadd jagħmel li hekk. Ħanu gost xejbieħ u l-qudiem meta jkolli l-opportunità li nagħmel negozju ma' xi ħadd ieħor nagħmlu żgur in-negozju għax evidentament mhux bniedem tal-kelma. Maħniex qegħdin nitkellmu fuq kumpaniji Maltin, ġifieri dawn qegħdin nitkellmu fuq international shipping companies li għandhom parti kbira mis-suq. Ġifieri aħna fl-istess żmien kien hemm majtiet minn operaturi lokali għedunna ma dili u kif ma tikkontrollax ftit li jaraw li dawn qegħdin jaħdmu b'kompetittiv, kif tħallihom jaħdmu b'mod dominanti daqshekk. Hemm issues li s-settur forsi mhux qed jaħdem bl-aħjar mod hemmhekk. On an international level. Ġifieri, mela, nippruvaw naqra ta' mappa ta' x'qed jiġri biex ta' il-problema tal-inflazzjoni hija waħda li toħsuha evidentament l-imprenditori u kull konsumaturi ġifieri din il-parti tal-konverzazzjoni żgur ħajkollha interess pjuttost wiesa. Biex ninkwadra naqra taħdita, tista' tgħidli il-percentaġġ tal-imprenditori li qalu li jinkwithom l-inflazzjoni? Ara, kienet l-iktar għażla popolari saħna dnilhom jażlu tnejn. Sewa, kena 12 l-għażla u di kienet il-waħda tal-quċċata. Kienet close to 25%. Intom għattulhom isma' dawn huma l-għażliet li mill-limit. Kenna għażla ta' 12, ekku kenna għażla ta' 12 u di kienet l-iktar għażla popolari bħala waqgħet fuq hekk. Thank you, kienet l-iktar għażla popolari. Ġifieri. Inti mami, Ejwa, meta toqqa fuq hekk nibda nimmaġina jiena kemm ħantu maċin ħsiebhom il-ħwejjeġ allura. Issa ma neħejtlekx li kien minn qudiemek ngħidlek daqshekk issa. U taf li għax raġuni, għajt nħoss niskomdu nikol qudiema. Meta kien hawn Jeremy Camille daqna mbarat ma daqna. Imma. Cool. Ma nafx. Ġifieri, it is the most concerning. Once again, x'jistgħu jagħmlu fuqha huwa limitat ħafna. Għaliex jekk inti għandek il-prodotti ġejjin minn barra li ma' kull konsen jgħidulek isma' dan ħajkun il-prezz il-ġdid, dawn mhix xi ħaġa li mdorrin, ġifier dawn mdorrin f'livell ta' stabbiltà li ċertu prezzijiet għal sena sieħa ma jiċċaqalqux u mbagħad ikun hemm daqsxejn l-inflationary normali li jiċċaqalqu minn sena l-oħra li inti ma' kull konsenja jollew b'mod sostanzjali hija xi ħaġa li nkun ma to come to terms with. Imma il-shipping cost waqgħet. Il-shipping cost il-kalma. Wara l-Covid, biex ta' nuqqas ta' 6,000 euro fuq kull container u ma' sostanzjali sew. Minkejja dan, il-prezzijiet ma jidrux li qed jonsu. X'qed tippuntali ma qed jurini xi ħaġa Julian jekk jogħġbok? Il-graf tal-prezz. Titkellimx bil-ħalqek basta si. La, u li ma twaqqax fuq hekk Julian, ma ġara xejn. Thank you. Ejja, għamel xogħlek, ħajx, kon se tgħid? Rate of inflation. Ma ħraqx tajwek. From 2019-2023. Rate of inflation. Ta' xiex tal-Eurozone? Ta' Malta. Ta' Malta. Ġifiri, ir-rata tal-inflazzjoni bejt ieħor għadha pjuttost l-istess. Ġifiri, aħna konna fil-uċċata tal-Covid. Isu l-uċċata nofs is-sena li għaddiet, qed ngħid sew. Insomma, li bdiet il-gwerra. Meta faqqat il-gwerra? Frar ta' sena l-oħra, fl-oħra ta' frar. Issa l-iktar li kienet għolja. U issa hemm speċa jidher li forsi se tibda tonqos. Forsi. Fil-fatt rajna tnaqqis. X'inhu jwassal dik l-inflazzjoni fis-sens hija mela supply chains, għandna problema ta' supply chains li qed jagħmlu il-xogħol iktar għoli u hija problema li l-inflazzjoni tal-valuta qed tintefaħ il-valuta tal-euro infisa u allura
qed ikollna dil-inflazzjoni. Għalfej għadna dir-rata daqshekk għolja tal-inflazzjoni, meta l-containers naqas. Issa nifhem li teknikament dik mhux inflazzjoni, dik huwa spiex ta' żieda fil-prezzijiet minħabba l-loġistika. Imma li interessani huwa għalfejn qed inħallsu iktar fl-aħħar mill-aħħar xorta. Mela, ma nistgħux inħarsu lejn Malta biss, sewwa. Eżatt. Ġifieri dal-fenomenu tal-inflazzjoni qed jiġri madwar l-Ewropa kollha. Ġifieri Malta huwa wieħed mill-inqas pajjiżi fejn qegħdin naraw pereżempju Malta għandna livell ta' l-aħħar statistika li ħarġet f'April l-inflazzjoni fejn qiegħda fejn rajna l-inflazzjoni tonqos Malta qiegħda 6.4% u l-leverage huwa ta' 7%. Ġifieri Malta din inqas minn leverage qegħdin mal-ewwel minn pajjiżi li għandna l-inqas inflazzjoni. Ovvjament parti minn raġuni għalfejn Malta għandha din l-inflazzjoni li hija aktar baxxa minn ta' ħafna pajjiżi huwa għaliex qegħdin nikkontrollaw il-prezz tal-enerġija, għamilna ċertu interventi relatati ma' ġwies u affarijiet hekk, però pajjiżi oħra qegħdin jagħmlu efforts simili wkoll. Sewwa ġifieri hemm ħafna pajjiżi li qegħdin jippruvaw jagħtu għajnuniet fuq livell nazzjonali biex jippruvaw għax tkun ovvjament ma jinteressakx milli għaddej fil-pajjiż biex inti ma tieħux miżuri biex inti tikkontrolla l-inflazzjoni, imma r-riżultat aħħari hu li Malta qiegħda taħt leverage Ewropew fejn jidħol l-inflazzjoni li hija xi ħaġa tajba. Issa ovvjament Malta jridu napprezzaw li aħna pajjiż żgħir m'għandniex market kbir ħafna, ġifieri ma jkollniex purchasing power kbir, il-prodotti għal daqstant ma nistgħux ninnegozjaw daqshekk il-prezz fuqhom. L-affarijiet kollha jiġu bil-baħar u dak għandu l-expense tiegħu. Pajjiżi oħra anke fil-COVID bdew jattivaw sistemi oħra ta' rail transport u affarijiet hekk. They were providing alternatives. So, kemm Malta tista' tagħmel fuq għad is-sitwazzjoni huwa limitatu xorta ikollna riżultat pożittiv. Ġifieri vera din naraw l-inflazzjoni, però in the bigger picture of things, our situation is not as bad. U inqabbel pereżempju m'hemmx għalfejn immur fuq l-Ungerija li għadha 25% ikkomparat ma' 6.4% tagħna. Il-Latvija 15%, il-Czech Republic l-istess. Sewwa ġifieri dawn qegħdin jesperjenzaw livello li ħafna ta' inflazzjoni. So, vera għandna l-inflazzjoni, but not everything is being done wrongly, ġifieri b'xi mod. Għandna ħafna adversities imma qegħdin inżommu livell ta' kontrolli għal pajjiż bħal Malta, it's not an easy job. L-inflazzjoni kif nikkalkulawha? L-inflazzjoni jiġi kalkulat b'dak li jgħidulu Retail Price Index li l-NSO on a monthly basis u l-NSOs tal-pajjiżi kollha. Il-famuż basket. Il-basket li l-NSOs tal-pajjiżi kollha jaraw il-prezzijiet ta' prodotti, l-istess prodotti minn xahar għal ieħor kif ikun qed ivarja. Dan il-prodotti jkunu ntażlu mill-basket, li jkun inħoloq dan il-basket li huwa of an average household, sewwa, u jinħolqu weights, sewwa ġifieri inti l-ikel għalik bħala household, as an average household, huwa importanti ħafna. Sewwa tonfoq ammont sostanzjali mill-inkam fuq l-ikel. Allura dak ikollu weight għoli. So meta naraw il-prezzijiet tal-ikel jola, dak ikollu effett iktar, għax huwa importanti ħafna li ġifieri lek ħajimpattak ħafna. Oġġetti oħra, ma nafx forsi telekomunikazzjoni, recreational, sports u affarijiet hekk, li xorta jkun preżenti f'kull household imma ma jkollux waiting daqshekk għax il-livell ta' importanza huwa inqas. Sewwa ġifieri hekk ikun magħmul il-basket u dal-basket bi wieħed u ieħor qisu jiġi revisited kull 5 to 7 years. Ġifieri il-basket li għandna bħalissa sar fi 2017. Ġifieri wasalna. Nafu x'inhu l-basket ta' Malta bħalissa jew? Għandek amment x'għandna fil-basket? Għandna foodstuffs, ġifieri ħafna affarijiet bħal foodstuffs, ġifieri zokkor, patata, ħaxix differenti, għandna hops, chilled stuff, frozen stuff, hoot,
laħmijiet, beverages, jidħol anka it-tabak, l-alkohol, ġifiri letteralment hemm jidir li 10 kategoriji u taħt kull kategoriji għaw ħafna oġġetti, jinkludi anka trasport blajru, medical services. U meta tnajdu li l-rata tal-inflazzjoni hija 6.whatever%, jiġifieri across the board daw overall żdiedu fi 6 punt xi ħaġa fil-mija. Iva, ikkumparat ma' sena l-oħra s'issa qegħdin 6.4% ola li dan mbagħad fl-aħħar jirriżulta għas-sistema li għandha Malta tal-kola. Taf kemm minn dak ikun għax id-dajfet il-munita l-euro? U allura speċjal ċi iktar euros biex tixtri ċertu affarijiet? Fuq livell internazzjonali anke l-fatt li l-euro tkun dajfa kumparat ma' currencies oħra taffettwa. Sewwa ġifieri imma għal-lokal it is very high level. Ikolla impatt imma mhux impatt li nħossuh daqshekk on a daily basis. Nistgħu nagħmlu xi ħaġa dwaru naħseb fil-verità. Iva, ekku, ġifieri min jimporta f'ammonti iħoss id-differenza, ovvjament għax inti jiswik iktar għall-inqas prodotti u affarijiet hekk imma it is a bit li m'għandekx kontroll daqshekk fuq dik il-ħaġa. Hemm pajjiżi oħra li jagħmlu s-sussidji u s-sussidji tal-enerġija. Hemm pajjiżi oħra li ħadu miżuri differenti relatati mal-enerġija, hemm min nagħmilha ma' pockets, hemm min nagħmilha simili ta' Malta, jiġifieri ma millix across the board. Sewwa Malta. X'taħseb li jsir across the board jew pockets jew. Ara, across the board hija xi ħaġa li inti aħna naraw li l-enerġija hija xi ħaġa bażika, bżonn bażiku. Meta tintuża għall-affarijiet bażiċi imma. Ma immaġina pereżempju tintuża fin-negozju. Forsi li tintuża fin-negozju mhix bażika, imma immaġina kieku ħallejna l-enerġija tola fin-negozju. Ara kemm kont ħadd terġa' timmultiplika l-inflazzjoni. Sewwa ġifieri dik kien għamel argument Clyde Caruana wkoll fuqha li inti tinvesti inizjalment biex inti żżomm is-sistema taħt kontroll, it will lead you to not having to invest more later on bir-repercussions li jinħolqu. Sewwa ġifieri inti vera investejt ħafna flus u rridu naraw dan kif wasal fis-sistema tad-deficit tagħna u kollox, imma li inti aħna għandna 6.4%. Parentesi, meta l-membri nsaqsuhom x'inhu ma' challenges li qegħdin taraw fin-negozji tagħna. Regolarment fathers f'comments jgħidulna daw iċ-challenges li jiena niżilt ma jkun xejn komparabbli ma li kieku ħallejna l-enerġija tola. Ġifieri daw jafu li tiġi out of control is-sitwazzjoni kieku ħallejna kompletament l-enerġija tola. Ovvjament fejn taqta' lajn. It is a very tricky question u trid tara x'inhi il-kosta dik id-deċiżjoni, mhux ġast tajna lajn. Kelli ġok fuq David Gaza ma musajna. L-akbar kollaborazzjoni tas-sena għal Teatru Malta ma' Teatru Anon, dik is-siġra f'nofs ta' triq direzzjoni ta' Chris Gatt u Paul Portelli, kidba ta' Manuel Mifsud, teatru jimxi fit-triq li ma jaf biha ħadd. Mis-16 sa' 26 ta' Ġunju ġewwa l-Emkas Paola, biljetti minn teatrumalta.org.mt. Mawra sal-ħanut ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Tellajt lek kumment li kien għamel Clyde Caruana meta kien saqsuh il-ġurnalisti dwar kemm sostenibbli sussidi li qed nagħtu fl-enerġija. Had we not frozen energy prices, inflation Malta this year would be about the 6th or 7th highest in the EU. Economic growth would have been halved. You would have been asking me how many businesses are expected to close and how high unemployment is expected to reach. Probably right, probably right. Ma għandi żewġ punti li nixtieq niemes ma dak kollu li għaddu kif ingħata anke ma dak li qal Clyde. Nasab, hemm bżonn li jsir distinzjoni bej enerġija li tintuża f'kuntest residenzjali u enerġija li tintuża f'kuntest ta' negozju. Spiex ta'
li l-enerġija ta' nissussidjawa għal min verament ma jiflax jew dar medja jew anka għal kulħadd imma għal ħwejjeġ bażiċi sewwa. Naqbel u naħseb li hija inizjattiva tajba. Però mbagħad naħseb li la darba it-taxpayer qiegħed iħallas sabiex isir dan is-sussidja fl-aħħar mill-aħħar dan flus ma jiġix għandna minn imkien daħħel jew mid-dejn jew mit-taxxi tagħna. Naħseb għandu jkun hemm limitu ta' kemm jista' jkun eżorbitanti l-użu tal-enerġija tiegħek bħala individwu, ġifieri bħalissa lil minn negozju. Biex ta' kemm il-darba nismaw daw dal-ħafna eżempju ta' jodz kbar, karozzi kbar, nsaħħan il-pool fix-xitwa, eċetera, eċetera. Ma sibx li t-taxpayer għandu jħallas għal ċertu sussidi ta' ċertu lussi. Mbagħad hemm narrativ oħra però li għandu x'taqsam naqra man-negozju li insomma qed ngħidu li għandna bżonn nissussidjaw in-negozji għax inkella n-negozji kien se jkollhom tant stress li kienu jkeċċu n-nies jew jalqu n-negozji, jisfaxxaw, eċetera, eċetera. Però mbagħad hemm ċertu negozji li huma vera kbar spiex daw li għandhom turnover vera kbir. Għandna 15 miljun, 20 miljun profitti. Li daw l-aħħar snin komplew jirreġistraw dejjem profitti kbar. Għajna dejjem nissussidjawhom u l-prodotti tagħhom xorta baqgħu dejjem jolew. X'imkien f'dik is-somma hemm problema għax jekk jiena taxpayer qed inħallas lek is-sussidju tal-enerġija biex inti suppost tibqa' float. Imma b'xi mod bis-sussidju tiegħi inti qed tagħmel dejjem iktar profitt. U mbagħad meta titfa' il-prodott tiegħek fis-suq titfgħu iktar għoli milli kien, ma x'qed nagħmlu men. Tipo ma ntikx is-sussidju, għandna baxx il-prezz jew ma ntikx is-sussidju, għamel inqas profit, iċċarġjani inqas mhux tiċċarġjani darbtej. Iċċarġajtni darba fuq is-sussidju u darba biex nerġa' nixtri l-prodott. Daw titqis ġon titiżżomm f'moħħok li ħafna mid-drabi jkunu l-ikbar employers ukoll. Ġifri Xinklajt Karwana jkun qed jgħid li nibdew ngħidu kemm negozji ħajjalqu kemm ħajjintilfu jobs ma jkunx qed jaħseb negozji żgħar, jkun qed jaħseb negozji dawk li qed tirreferi inti ġifieri. Ma l-profit tagħhom kompla jikber, ġifieri mhux każ ta' fighting for life or death. Ġifieri naqbel li probabbli huma l-ikbar employers u tajjeb li nħarsuhom. Imma inħarsek mod u niżgura li fi żmien fejn kulħadd qiegħed fi kriżi, kulħadd joħroġ minn abwiċċ il-ġid. Ma tkompli tagħmel il-profit għax jagħti intik is-sussidju mbagħad fl-istess ħin inti tagħmel dejjem iktar profit u minn dak il-dejjem iktar profit tiddeċidi li għal xi ħaġa bażika ħadd iċċarġjani għandna 30% iktar. U mbagħad hemmhekk għandna problema fis-somma. Mhux se ngħidlek li m'hemmx argument għaliha, imma it is very difficult fejn tajt inti ħataq lajn li huma dawk in-negozji li jirrappreżentaw dik l-espjegazzjoni li inti għattajt u negozji oħra li forsi wkoll huma kbar, li forsi jkunu għadin jagħmlu profitti, imma l-importanti li nżommuhom kompetittivi. Sewwa ġifieri hemm ħafna elementi li jilagħbu, irrid ikollok ħafna figuri f'idejk u tittamel ħafna analiżi ta' projections u simulations ta' kif jinbidlu kieku l-affarijiet. Jista' jkun it might have been the easier decision li inti tajt isma' għal din il-kantuniera ta' negozju u din il-kantuniera ta' nies ħanamela across the board. Ma nagħmilx esklużjonijiet. Naf li hemm elementi li jidhru inqas ġusti biex ngħidlek. U fej sejna kif qed ngħidlek l-impriża ħobba il-kapitaliżmu nalla kienu. Imma mbagħad ikun hemm punti fej naħseb li hemm bżonn li jkun hemm xi interċezzjoni min-naħa tal-gvern. Għax nisma ħafna niltaqa' minħabba l-rwol li l-lum għandi fil-ħajja pubblika, niltaqa' ma' ħafna nies li daw mhux qed ilaħqu u daw kunu speċa teachers. Għandna dawn nies li studjaw.
nis li qegħdin f'servizzi vera utli qed tifhem fis-soċjetà u tiksirlek qalbek men. Tibda tismagħhom jgħidulek Madonna l-ġimgħa l-oħra naf l-ħarra bit-tajli fuq l-ikel tal-qattuża minn miskiena waħda minnhom. Qed li olili b'euro x-xahar li għadda u euro dax-xahar ukoll. Il-pet food ola ħafna. Il-pet food. U għettajt li Madonna kif ħana għamel jien. Ġifieri di inkwiet ġenwin qalba qed nara sir irmiet tajt li fiex ta' hemm punt fej u mhux qed ngħid li tal-pet foods ta' li daw il-kumpaniji kbar li kont qed nagħmel aċċena lihom, imma il-mistoqsija tiegħi hija naħseb. Ġala darba speċa hemm dil-kooperazzjoni men bejna bħala taxpayers, bħala ċittadini li aħna qed ngħinu u naqbel li ngħinu lil xulxin biex inti la darba qegħdin fi kriżi ħan nissussidjawk ħantu xi ħaġa mill-karus tagħna jew ħan itabbu b'na aktar dejn biex inti tkun tista' tkompli bin-negozju tiegħek. Imma m'għandux isir b'xi mod naf limitazzjoni fuq il-margin ta' kemm tista' tagħmel profitt biex jiena perswas li hawn azzjendi li qed jabbużaw mill-fatt li qed tissemma ħafna din-l-inflazzjoni. Ara. L-abbuż isibu kullimkien. Sewwa ġifieri mhux biss fin-negozju, sibu bejn l-impjegati min jiddekjara l-qiegħ kollu. Nitkellmu ħafna fuq il-minimum wage, nindunaw li għandna 1700 fuq il-minimum wage. Minn daw fil-verità kemm hemm fuq il-minimum wage. Kemm hemm minnhom li m'għandhomx parti mill-paga li ma tidirx. It is something very normal and very regular li jgħidulek isma' jiena ma niġix jekk ma jkollix parti mill-paga ma tidirx. Ġifieri l-abbużi kullimkien ikunu. Imma looking at inflation only as just a mechanism of abuse, naħseb hija sempliċi ħafna bħala riżultat, ħafna aktar komplessi. Mhux l-unika ottika żgur. Le, mhijiex. Jiena li naf il-market kemm hu saturat, kif tara inti ġifieri kemm hawn kompetizzjoni minn Malta minn barra. Ġifieri dan jekk jiena u inti biss neżilstu fil-xismu bħala kumpaniji u għandna dominanza fis-suq biex jiena u inti nimmimmikjaw bejn ngħidu li ma nifhemux nimmimmikjaw il-xulxin fil-prezzijiet tagħna tolli ftit int nolli ftit jiena nolli ftit jien tolli ftit int. That is very easy, imma jekk qegħdin ngħidu li għandna oversaturation fil-market hija diffiċli kulħadd qed jagħmel l-istess ħaġa. Sewwa kultant nieħu gost li nara ċertu eżempju fuq social media xi ħadd itella kont u jgħid tara jien kilt ikla vera tajba u da ma nħossux selaħni. Ġifieri jeżistu dawk l-eżempji jiena il-membri li jkellmuni on a monthly basis jgħidu li l-lallu taf li reġgħu batonna li l-prezzijiet ħajerġgħu jolew. Jiena għall-klijenti tiegħi ma nafx kemm ħajbqgħu jaffordjahom daw il-prezzijiet jew irid inbiddel id-ditta, jew irid nibda nġib xi ħaġa oħra. Ġifieri I do believe genuinely li daw mhux kulħadd hemm barra qed japprofitta ruħu, ma minn kollox isib. Minn kollox isib. U jista' jkun li huma wkoll huma vittmi ta' abbuż. Għalhekk bdejt nistaqsik fuq il-containers biex daw jistgħu jollu l-prezzu kif iridu, jew il-prezzijiet kif iridu jistgħu waħda jollu l-prezzijiet l-ewwel baxar darbiet. Okay, bro, bitlieta tajjeb, bitlieta 300% all right. All right. Speċa dejjem 300% huwa aħjar minn kemm tiġi 1000%. Thank you, Alex. Ma qatt ma kont tajba bil-mezz. 800,000 jena le. Rebħu super five kull darba, super five kull ma kull container. Mela. Digressjoni. Ma xtaqt nistaqsik dwarha. Out of context. Meta kellu dik it-taħdida tat-Times aw Clyde għal li nofs il-businesses ta' Malta kienu tifħallu x'kien dik l-istqarrija. Vera preparata li għadu l-mistoqsija. Tiftakar meta għal dak l-statement nasab ta' fuq iktar minni, ta' fuq sew minn qalbek dik il-lifu. 70%. 70% għal ma jiddikjarawx profitt. Ġifieri allura daw in-negozji kollha din ifallu. Issa, jiena dik huwa riżultat li inkwetak inti tara tagħmel sens li 70% tan-negozji mhumiex jiddikjaraw profitt. So xi ħaġa ħażina hemm.
u tirrifletti ħażin fuq min suppost qed jagħmel xogħol u jiġbor it-taxxa wkoll. Jiġifieri, all right, wasanna f'livell ta' 70%, maħna nagħmlu xejn fuq qegħdin, però naħseb li hemm spjegazzjonijiet li jagħmlu ħafna iktar sens milli wieħed just qed ibabas in-numri tal-accounts biex jidher li mhumiex qed jagħmel profit. Pereżempju għandna numru ta' self-employed, li daw is-self-employed mhux dejjem tkun persuna waħdek sewwa, tkun anka isek nukleju ta' business żgħir imma ma tkunx ħloqt kumpanija. Li daw basically il-profit li jagħmlu daw ikunu għamlu ammont ta' żmien to make it tagħmel hekk, u mbagħad fl-aħħar they start turning a profit. U il-profit li jagħmlu huma jdawruha bħala paga għalihom infushom. Sewwa, ġifieri hekk mbagħad inti ma tidirx għamilt profit għax inti ħadd il-wage. Sewwa, li jista' jkun 30,000 jista' jkun 60,000. Sewwa, imma hekk ma tiġix għamilt profit inti, imma x'għamilt ħadd il-paga tiegħek u mbagħad ħallast it-taxxa fuq il-personal minn flok fuq il-business. Sewwa ġifieri naħseb I hope there is a much better explanation for that 70%, which is not just ma ġejniex wara l-flus u kulħadd qed jagħmel li jrid. Naħseb li hemm spjegazzjonijiet ħafna aħjar, ġifieri jiena. It's just poor data collection qed tgħid inti wkoll. Naħseb li jista' jkun qed naslu għal dak ir-riżultat, imma l-awtoritajiet għandhom ikollhom l-intelligenza in terms of know-how biżejjed li daw jistgħu jgħidu isma' din qed tiġri għax hawn dawn it-trends li qed insemmi jiena it might be one of them, might be a major one. Imma jista' jkun hemm affarijiet oħra wkoll. Jiġifieri li ġast noħorġu hemm barra għandu ħabta, ħobb jagħmilha di. Noħorġu hemm barra nagħtu daw ix-shockings. Daw ix-shocking. Li huma skontok l-iktar stqarrijiet wild ta' One Clyde? Di tista' tagħmel x'ismu fuqha, tista' tagħmel feature, tista' tagħmel feature għandu ħabta. Niftakar waħda pereżempju meta kien ħareġ waħda mill-ewwel drabi li ħarġet fil-pubbliku the staggering amount of foreign workers that we will need bħala pajjiż. Jidher li kien qal 60,000 jew 70,000 u kulħadd konna għadna din niddigestjaw il-fatt li aħna dipendenti fuq il-barranin li għatwaw minn maċċettar sal-lum il-ġurnata. Pre-COVID kienet. Kellu dik, kellu daqsxejn iktar riċenti li jgħid li it-taxxa ta' Malta kif inhi mhux din ir-riċenti jisu kienet ilha sena. It-taxxa ta' Malta kif inhi ħadd inbidel, get used to it għax hekk jagħmilhom l-statements tipo. U kulħadd tipo x'jiġifieri ħadd inbidel it-taxxa ta' Malta biex imbagħad dar u qal le forsi mhux ħajkollha tinbidel imma l-aqwa li tefa' xokk hemm barra. Għalfejn jagħmilha taħseb? Hija parti he does it strategically, ġifieri mhux għax ma jkunx jaf se jkun qed jiġġenera, imma jippreferi bħala strateġija jitfablow hemm barra jtik ix-xokk mal-ewwel u mbagħad ħalli inti tirrealizza it was not so bad. Imma ikun tefaħħilek hemm barra. Ikun tefaħħilek bħala ħsieb, start expecting something, u mbagħad ħalli jagħmel il-passi kollha biex jara li kulħadd qabel magħha li dini għax ħaġa adattata, ġifieri, u mbagħad l-implementazzjoni ma tkunx daqshekk xokkanti, imma l-announcement irid jitfgħu hemm barra. Hija strateġija, ġifieri hija parti mill-mod li jipperswadi biżejjed nies fil-pubbliku biex jappoġġjaw, biex qed jonqata. L-istess mod. Kellhom bil-mod naslu ta'. L-istess mod li jagħmel li qal biex inkomplu niżdiedu b'dan il-ritmu ekonomiku ħanaslu għal 800 ruħ, 800,000 ruħ. 800,000 u dejjem ma' number 8, ma nafx. 800,000 ruħ. Ġifieri hija xi ħaġa li jitmejt headlines. Imma xi ħaġa li meta toħroġ hemm barra, meta joħroġ hemm barra, you cannot disregard it. You have to think about it. He causes communication, issir topic of interest. It is a strategy. Ġina darbtejl kelli l-opportunità nkellmu darba għajna mod privat speċta f'kuntest soċjali u darba tiftakar meta għandna
Għallu li tista' tintervista l-klajt fuq il-television darba. Għallu li tidħol live ċiċċatu għara tal-PBS. Għallu tidħol live waqt il-programm s-sassassi, insomma. Jir ovvjament, boom, l ħagġa sassej, tusma, għax inti għattajt li ħatiġbor il-taxxi ta' kolħat, niftak edin għaw, edin live u jent nara fuq il-television. Għax inti għattajt li ħatibda s-sus wara t-taxxi ta' kolħat. Wara t-taxxi li għandhom jgħatu l-għannu n-net, meta sa tibda d-dur, għax għadinna 16 sena biex narawhom daw l-accounts. Għaddejt l-kelma s għalli nizgurak li ta' kulħadd ħan niġru għarajhom bl-istess mod u ngħidlu lil John li jibqa' ċert li mbagħad jierat imma kif sa tiżgurax ilna nisma' daqata li aħba. Daqat ġu, daqata, għatali, daqata. Għatali, ma stajx nerġa' nsaqsi xejn lura. Speċa kienet l-iktar kwarta inutli fl-istorja ta' xamil ta' xarmuti nistenna. Asħaq il-build-up. Minuta nitkellem miegħu u 4 minuti nidaqis. Ma terrible use of my resource of time. Isma' naddu għal patruni jistaqsu. Mela, miġuba minn Maple u il-Sourdough. Mela, kif qegħdin? Għan tajb bħala ħin. Kif qegħdet tuħu gost jew? Ħafna. Samu sa tajdu modi Mela, il-patruni jistaqsu miġuba li l-kom il-ħbib tagħna u bħal-għed apprezza kemm ġejt organizzata. Mandi koluri. Dawk huma l-brand colors tagħkom allura purple, blue u orange. Yes, ekku. Il-branding li għamilna eżatt qabel il-COVID, li nbidilna minn GRT u għal-Monta Chamber of SMEs. Bil-ma tiġi il-kamra, sawet najda, u il-kamra. Kamra Maltija, negozji żaru medji. Negozji żaru medji. Mela, il-patruni jistaqsu, mhux qed nispjegalek x'numa patruni għax evidentament taf għax il-hairdresser tiegħek huwa patrun. Mhux biss. Mhux biss. Għandi nismi l-offiċċju hekk. Li jsegu b'dak il-mod. Nixtaqgħu jkunu għaw ma ħallejthomx. Għalfejn ma ħallejthomx. Għax lehom, hekk. Jiena nħoss li dan il-podcast vera importanti fil-fatt illum fiċ-ċett tagħna insomma għax għandna n-numru ta' ċett u hekk speċa bgħat messaġġ min jinteressa in-negozju l-intrapriża u anke kif jaħsbu n-negozju, forsi m'intix fin-negozju, forsi inti xi ħadd li għandek perċezzjoni ta' negozjant x'inhu. Għatilhom speċa idea tajba li tiġu għal dan il-podcast għax perswas li ħajkun ħajati stampa aktar ċara tal-komunità tan-negozju f'dal pajjiż u you lived up to the expectation, well done. Mela, ħajja nħarot fallix tal-patruni issa, kink. Mela, il-patruni jistaqsu miġjuba li l-kom il-ħbib tagħna tal-Maple għas-sid darba naħseb li qed ngħidha. Mod partikolari is-Sourdough li bħalma ili nisħaq issa huwa s-sejba kulinarja favorita tiegħi ta' dawn l-aħħar bosta xhur. Dan għaliex jiena l-ħobs nadoraħ, però l-istonku tiegħi u dik it-tondjatura żejda madwar il-midsection tiegħi ma tantx jien kif tajt fan avidu tagħha u s-Sourdough jimmietiga propju dik il-problema apparti li wara nikol letteralment kexxu Sourdough xorta ma nħossnix letarġiku li ma nista' nagħmel xejn u nħossni energizzat bħal hemm mhux qed ngħid li s-Sourdough x'qed tik xi enerġija partikolari imma sempliċement mhux se tħedlek bħal kieku kilt għandna kexxun French slice. Mela, l-ewwel mistoqsija mingħand Jiminy Cricket, perswas li dak huwa żgur ismu. Tafu x'ġifieri Jiminy Cricket? Min jaf x'ġifieri Jiminy Cricket? Jien għandi tfalu. Pinocchio. Le, ma parti li huwa karattru meta kitbuh Jiminy Cricket. Jiminy Cricket fil-kuntest ta' Pinocchio huwa il-kuxjenza. Issa dik il-kuxjenza fl-arketipa, fl-epitoma tal-arketipa f'dak il-kuntest jiġi Ġesu Kristu. Sewa, Jiminy Cricket għalek JC għax jirrepreżenta lil Jesus Christ. It's like, what's the best thing I could possibly do as a human being to redeem myself? Let me turn to Jiminy Cricket.
let me turn to Jesus Christ. So Pinocchio is basically a Christian, very highly Christian story. There you go. Qed nara b'mod differenti sa dil-mistoqsija. Ma nafx kemm. Vera għandu stima kbira tiegħu innifsi u tagħha nifisha del-persuna ġifieri. Le, naħseb ma jafx naħseb għalih hu ġest wirżiq li Afrikanta u jilbes kappell sabiħ spiex. Imma dik l-istorja ġimini Cricket. Mela, one, intom ta' Chamber għabiltu stima dwar l-euro value tal-impatt tal-korruzzjoni f'Malta fuq il-negozji medju. Le, sorry mistoqsija, intom ta' Chamber. Hoj, għamiltu stima dwar l-euro value tal-impatt tal-korruzzjoni f'Malta fuq il-negozji medju żgħar. Mela, stima m'għandniex imma nafu kif jaħdmu daw l-istimi. Sewwa. Issa ovvjament jista' jkun ivarja skont kif jopera l-pajjiż, imma normalment jieħdu 5% tal-valur tal-GDP. Malta l-valur tal-GDP tagħna huwa 125 billion. So, qegħdin nitkellmu li jekk tieħu 5% bħala dak l-ammont li jkun intilef li l-korruzzjoni għandna 1.25 billion bħala pajjiż. Issa, il-5% mhuwiex bil-fors 100% 5%, but it's a minimum. Ġifier tal-inqas għandna dak l-ammont. Tista' titla' l-25%, jiddependi t-tip ta' pajjiż, ġifieri at best għandna 5% tal-GDP ta' Malta li jintelef għal korruzzjoni. U kif ikunu nafu jekk aħniex pajjiż li jitlef 5% jew 25% jew 15 jew? So far, ma jsirx assessment metriku b'dak il-mod, ġifieri il-World Bank jieħdu generic assessments ta' 5%. Li huwa vera mhux metrika tajba spiex perswas li hemm jidna fil-Liberia per eżempju jew Somalia. Għalhekk jista' jital 25%. Ġifieri fejn din bħala Malta ma nafx ngħidlek, però nista' ngħidlek li l-minimum. Ġifieri inti meta mhux kulħadd titih valur finanzjarju, il-korruzzjoni, you don't visualize it, imma li qegħdin ngħidu li qed minimum we are at 1.25 billion bħala pajjiż. X'ħadd qalli ma ninsab min għalli ħafna affarijiet. X'ħadd qalli ċekja għarġ vera ħanajda li kien hemm punt fejn l-Italja inkludiet il-flus li jitlu bil-black market, il-negozju li jsir fil-black market fil-GDP tagħha u meta għamlet hekk il-GDP tagħha qabeż il-GDP tal-Amerika. Issa ma nafx jekk sempliċement li jgħid l-istorja u spiex ta' u ma ħansibu l-ebda evidenza ta' għalli dan il-persuna li bħalissa ma nistax ntakar minnu. Isma, ħanaddu għal-mistoqsija li jmiss. U mbagħad minn speċjala sa' frattant inti kompli għammerna riċerka. Mela, taħseb li liġijiet dwar il-kompetizzjoni fl-Unjoni Ewropea u f'Malta iħarsu biżejjed lill-SMEs vera tajjeb li inti ħatweġibha di la darba għamilt l-istudju tiegħek fuq hekk. Fuq din relazzjoni. Mhux eżatt, imma insomma. Imma fuq ir-relazzjoni bej l-impriżi żgħar u li hu, le? Iva. Imma titkellem fuq competition law hawnhekk, li bażikament competition law qed hemmhekk biex tara li l-kompetizzjoni tkun healthy fis-suq. Jiġifieri li inti ma jkollokx xi ħadd dominanti fis-suq li qed jiddetta ir-relazzjonijiet kummerċjali. Jiġifieri jekk jiena għandi pożizzjoni dominanti u inti m'għandekx għażla bil-forsi taħdem miegħi, jien nista' nitolbok kemm irrid. Sewwa, making your life as a business a bit difficult, imma as a result inti dak il-prezz ħataddih il-konsumatur. Ġifieri li hu biex tara li tissalvagwardja l-interess tal-konsumatur, tara li l-competition bejnietna u l-mod kif jaħdem is-suq ikun a healthy one, ħalli l-konsumatur ma jkollux għalfejn jibati żidiet fil-prezzijiet għax jien għandi pożizzjoni dominanti u ħadd ma jista' lija. Però daw is-sitwazzjonijiet ta' dominanza hija xi ħaġa li naffaċċjaw daqsxejn ta' spiss. Kultant niħħajlajtjawhom jekk taraw stqarrijiet pubbliċi u hekk fejn jitlu banek. Sewwa, jiġifieri meta daw il-banek jiddeċiedu li joħolqu fi ġdida
ċertu banek dominanti, m'għandix għalfejn insemmi, u inti ikollok you have to lump it, taf kif? U jkun hemm każijiet oħra fejn ikun hemm players li huma b'saħħithom ħafna fis-suq u d-dominanza tiġi iddeterminata li inti jkollok percentaġġ mis-suq. Ġifieri fejn inti jkollok over 40% jidhirli mis-suq, inti tiġi determinat bħala player dominanti. Tajjeb, issa di tista' tkun fuq prodott partikolari jew inkella tista' tkun dominanza in ġenerali fuq is-servizzi li inti tagħti. U kif narawha taħdem. Il-competition law ġejja mill-EU. U għedi implementata Malta. L-entità Malta li timplementa l-competition law hija l-MCCAA, Malta Competition and Consumer Affairs Authority, li huma magħrufin tal-konsumatur u dik il-problema. Li din l-entità li naħdmu ħafna magħha naraw li huma ħafna iktar effettivi on the consumer front li jaraw per eżempju kif jirriżolvu disputes bejn trader u consumer, jekk inti moġbokx il-prodott, ritornajtu, defettus, whatever, milli jaraw li they keep a healthy competitive market. Right. U hemm raġunijiet differenti għalfejn ma tifunzjonax tajjeb din, imma mhux kultant ma tifunzjonax tajjeb. Ġifieri aħna bħala entità nħossu li when we flag a situation of dominance li once again tagħmel ħsara lil businesses tal-madwar li normalment inkunu għadin nirrappreżentaw għax mhumiex businesses dominanti, aħna nirrappreżentaw iż-żgħar ħafna mid-drabi. U tkun qed taffettwa il-konsumatur at the end of the day, aħna nipretendu li niflagjawha daw joħduha b'tant serjetà li they address it. Imma fil-verità ma jiġix hekk. Fil-verità we need to push very hard, we need to get very expensive lawyers li huma esperti f'competition law biex jagħmlu ħafna mix-xogħol. And it's a struggle. U in the meantime din hija ġustizzja li nħalluha tiġri fil-markets fortunatament. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem il-Apex Media. Festa San Tu! 7 ta' Lulju, il-festa tal-komunità, tas-segwaċi, tal-familja tal-podcast, il-festa ta'kom. Ġewwa l-każin tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar f'dan it-teatru majestus. Diskussjoni u podcast live, it-tnedija tad-dokumentarju 100% il-100 ħaġa li tallimna mill-ewwel 100 episodju tal-podcast. Jien ma rridx niddejjaq li nkun famuż. Kammu għintib tibtakar ġu. Jien ma rridx niddejjaq li nkun famuż. Kantu, Steve, Xalar u Briju, showshappening.com mal-biljetti, Festa Santuwa, l-ewwel edizzjoni, mela, tlaqna. Speċa, kif jista' jintervjeni imma f'dak il-każ il-gvern? Meta x'ngħad isir wis dominanti? Jew isir dominanti above dal-40% qed tgħid inti. X'jista' jagħmel speċa ngħidu jiena naf importat. Ma nafx eżatt x'ikunu l-każijiet u każijiet li tipporta jiena nimporta prodott pereżempju. Pereżempju każijiet ta' dominanza jista' jkun mhux player wieħed, jista' jkun 4 major players in the market li daw jiftehmu flimkien. Ma dak kartell ġi. Ma taqa' taħt il-competition law. Kartell huwa parti mill-competition law. Li daw jiftehmu flimkien u jgħidu isma' aħna ħanaħdmu ma' dan it-tip ta' operaturi biss. Fimt? Inti f'daqqa waħda li inti operatur li taħdem forsi b'mod ieħor, inti qatawk mis-suq għax dawn għandhom is-saħħa jagħmluha. Sewa ġifieri daw kellna każijiet irbaħnihom mal-competition office, ġifieri mhux dejjem kellna qatt ma naħseb li kellna disfatta dejjem jew irbaħna u saret ġustizzja jew inkella tħallejna fuq l-ixkaffa għal żmien twil wisq. Imma kien hemm każijiet fejn players dominanti naqdu flimkien u ddeċidew li hemm 250 operators in the market u daw xtaqgħu jaħdmu ma' 50 biss.
250 was too much for them to handle. U kreaw standard li daw mhux kulħadd seta' jilħaq u daw letteralment qatluhom minn ġurnata l-oħra. Daw ma kellhomx xogħol minn ġurnata l-oħra. Għax ix-xogħol tagħhom jiddependi minn daw il-plejers li bażikament iddeċidew li mhux se jaħdmu iktar magħhom. That's one case. U setaw jagħmluha għax qablu ma' xulxin. Li kieku ma kienx hemm din il-konfoffa tal-kartell li qed ngħidu li kienu erba' li jagħmlu deċiżjoni fl-kien. Li kieku player wieħed jiddeċiedi nisma' jiena ma' operaturi li għandhom turnover inqas minn X ma rridx naħdem. Ma tistax. Ma tistax? Tistax tagħmilha jekk inti dominanti fis-suq, you don't get to choose who you work with. You have to give everyone the same opportunity. Sakemm inti, whoever, jekk jiena taħdem jgħi, u inti dominanti u jiena il-credit terms binniex inżommhom, providing fottik, whatever, inti għandek raġuni għalfejn jgħi ma taħdimx, imma l-bqija inti ma tistax taqtani mis-suq, għax inti għandek is-saħħa li taqtani mis-suq li tajtina jekk ma rridx naħdem iktar. Jekk pereżempju jiġri aħna ngħidu li inti tista' tiddiskrimina pereżempju nassumi żgur li tista' tiddiskrimina fuq affarijiet pereżempju bħal volumi. Inti biex tixtri minn għandi trid tixtri bil-fors 20,000 units fix-xahar pereżempju. Jekk inti player dominanti ma tistax tagħmel trade barriers. Inti trid taħdem ma' kull min jixtieq jaħdem miegħek. Issa plus minus tista' tvarja ftit, ġifieri tista' toħloq ċertu agreements li inti tara li huma komdi bihom u jagħmlu sens u affarijiet hekk, imma b'mod kapriċċjuż ma tistax taqbad u tajt ismajna saw ħanaħdem. Bl-istess mod inti ma tistax tolli l-prezzijiet kemm trid jekk inti dominanti. Jekk inti dominanti jkun hemm regolatur fuqek li jara li l-prezzijiet il-mod kif qed tollihom huwa ġustifikat. Tistax taqbad u tibda tispara il-prezzijiet. Allura pereżempju meta kellna dak il-bank li huwa dominanti li olla l-fees overnight. Ir-regolatur f'dak il-punt ma jidħolx fl-istorja. Aħna fl-opinjoni tagħna r-regolatur għandu jikkwestjonja ħafna iktar il-ġustifikazzjoni għax li inti tirċievi itra li għajdlek li jiena ħanolli il-fees għal raġunijiet li qasbis jagħmlu sens. It's not how it should be done, imma kultant we are strong with the weak and weak with the strong. Ġifieri kieku kellu jagħmel xi ħaġa li ma tagħmilx sens xi ħadd li huwa żgħir naqbżu mal-ewwel fuqu. Imma għax dan għandu big name and it's an important institution. We will let them get by. Treat with silk gloves. Yes. Okay, bit shit. Mela, next on the agenda, ngħixu fi żmien ta' ħafna u wis ħafna liġijiet u compliance. Ħafna u wis ħafna liġijiet u compliance. Ħafna compliance. Li splodiet ukoll wara li tħallna fl-Unjoni Ewropea. Kemm taħseb li qed jostakolaw lill-SMEs dal-karti kollha? Il-compliance ġejja mill-Ewropa jew ġejja mill-fatt li aħna rridu nkunu speċta f'netwerk dinji ta' kummerċ. Ara, l-Ewropa ħafna mid-drabi tgħidlek fejn trid tasal ma tgħidlekx kif tagħmilha eżatt, jiġifieri mbagħad hemm l-element kreattiv nazzjonali li mbagħad jgħidlek kif ħadd implementa xi ħaġa. Jiġifieri mhux neċessarjament kollox ġej mill-Ewropa, l-Ewropa tina standards u di hija waħda mir-raġunijiet għalfejn kienet għażla tajba li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea għax ilħaqna ċertu standards. U għalfejn ġibdulna widnejna meta daw l-standards we were slacking on them, sewwa. Imma ovvjament burokrazija żejda, anything which is not proportionate, jiġifieri jekk jiena rrid nilħaq dan lan, imma qed nitolbok affarijiet li they go overboard. Taf kif dak huwa kollu żejjed, jiġifieri dak ikun gold plating, jiġifieri qed imur over dak li qed titlob l-Ewropa. U ovvjament mhux tajjeb biex hekk aħna rridu smart regulations li inti tasal għall-affarijiet bl-iktar mod effiċenti. Ħafna minnhom jekk nistgħu nkunu diġitali, mhux għadna sal-lum irridu mmorru bil-karti fiżiċi.
jew titmur dipartimenti differenti taħt l-istess saqaf, titmur f'aspects differenti ta' din l-entità biex inti tinqeda fuq ħaġa waħda. Ġifieri we can be much less bureaucratic, imma mhux neċessarjament il-każ li ġejja mill-EU, għandna każijiet fejn ġejjin mill-EU u hemmhekk naħsbu sfortunatament li meta Malta tmur tirrappreżenta tagħmel ir-rappreżentazzjonijiet tagħha ma xiex taqbel ma xiex ma taqbilx, ma nagħmlux rappreżentanza ġusta ta' ċertu affarijiet. U nħallu mbagħad li whatever comes, per eżempju, għandna każ bħalissa biex nagħti eżempju, environmental regulations, kulħadd jaqbel li inti għandek ikollok affarijiet li huma magħmulin fihom il-plastik, kulħadd jaqbel li jrid ikun hemm simbolu li jgħid li jisma' for awareness of consumer biex dan ma jaqbadx jitfgħu il-baħar, dan huwa prodott li fih il-plastik allura needs to be disposed of properly. Ma kien hemm għalfejn barra simbolu indaħlu żewġ lingwi, lingwa Ingliża u lingwa Maltija fuq il-prodott. Dan ma jistax jitwaħħal permezz ta' sticker li ikun printed fil-prodott. Il-market Malti nafu kemm hu limitat, nafu kemm hemm aġenti hemm barra lesti li jagħmlu printing għal Malta biss. Dan ikunu komplessitajiet li jispiċċaw mbagħad. Ħafna ġenti jgħidu sma' ma nistax naħdem ma' Malta għax ma nistax nipprint jaran għal kwalitajiet ta' Malta, ikonna nqas prodotti fis-suq mbagħad tara l-prodotti jolew għax għandhom inqas kompetizzjoni. Nasbu kol għaddejna minn fazi riċentament, partikolarment minħabba l-bicċa xogħol kollha tal-FATF u l-grey listing u f'daqqa waħda spiex ta' kien hemm dil-urġenza kollha biex ninqalgħu minn fuq il-grey list u allura ħafna ideat, protokolls u filli trid daħal din il-karta filli dik il-karta ma dixtot, filli dik il-KYC issa trid tiġi mġedda għal din il-ħaġa spiex ħassejt li kien hemm żmien u nserta għandna żmien li bkont qed niftaħ il-kumpanija kien hemm ħafna frustrazzjoni minn nies li jaħdmu pereżempju il-bank u l-accountants li da u ħafna inkonsistenzi mbagħad ukoll. Allura spiex ta' tibda tkun verament frustranti għal nies li llum għat li xi ħaġa, għadha tajt li xi ħaġa oħra. Tajtek kollox, issa titlobni kart oħra, sart nistenna xahar ieħor. U mbagħad plus li d-dewmien. Jiena li dik qed l-iktar ħaġa frustranti spiex ta' d-dewmien li spiex ta' biex tiftaħ il-kont. Aħna nirrappreżentaw il-practitioners, accountants u affarijiet hekk li jinkorporaw il-kumpanija Malta. U daw jgħidulek li ferba tim jirnexxilhom jagħmlu kollox. Imma l-klijenti tagħhom barra minn Malta ma jistgħux jifhmu għaliex 6 xhur wara għadhom mingħajr bank account Malti. U għalfejn going and coming paperwork u affarijiet hekk so iva. L-aspett bankarju vera li kellna nagħmlu efforts kbar fejn ma konniex qegħdin nagħmluhom, imma mhux kulħadd għandu jiġi trattat bħala high risk individual. Nistgħu nkunu daqsxejn iktar risk conscious u naddattaw ftit l-affarijiet tagħna ma konna flessibbli xejn, għandna checklist u di checklist intuża no matter what. Nasab jien tagħmal speċi kien sports il-paniku li kellna dak il-kaos kollu, naħseb li nittama l-inqas li bizmin biex jinħass l-affarijiet qed joqogħdu ħafna iktar milli kienu pereżempju sena ilu. U nittama li speċa t-tiġdid iżir b'mod li niffinalizzaw spiex ta' il-protokolls kulħadd jaf x'il-qaħbeġ qed jagħmel u min qed jagħmel il-negozju jista' jaħseb fuq il-negozju mhux mit-telf applikazzjoni u formula li jitnimna, imma jekk għandkom bżonn lajnuna kelmu l-Charles, shoulder compliance, tuħ reklam xejn wejja Charles, for right Charles, ħabtana. U bdidem jaqdik sew u jekk trid jista' jdoqlok naqa' bejs ukoll waqt li qed jaqdik. Jaf jagħmel daw iż-żewġ affarijiet fl-istess ħin, Charles, fil-waqt li jilbes qmis li taf toħlom biha. Mela, tafu l-Charles ta' Nafu, il-mis qatt m'għandu tajta. Qatt m'għandu tajta għandu talent biex jażilhom il-qom, ma nafux fejn jsibhom. Le, kulħadd hija mistoqsija. Nemmnu li Charles
fil-gwardaroba għandu Bermuda Triangle li bħal language and the wardrobe, tiftakru language and the wardrobe. Imma Charles jaqa' f'xi tip ta' galassja fejn il-omos jissawru b'xi maġija li ħadd ma jaf. U b'fortuna, għal-grazzja tal-mulej, minn dawk il-omos kun hemm waħda biss u dik il-mis isofrija Charles. U aħna li konna nħarsu leha. Nibda n-nota sa. Iktar qoddimija. Le, ma naħseb ta' inti probabbli tara f'kuntest professjonali. Kuntest professjonali jaf il-limita, jaf irrażżanru. Le, ċirkostanzi soċjali u affermi iktar. Tittajd li fejn sibu issa. Id-darba li misli jistedin id-dar. Bro, għek bigħel miħġi tara nis. nis. Di, għaldi għetnajlek. Sabiħ da reklam. Mela, Robert Louis Fenech li huwa dak il-ġent Longustus u daqni temmek. Robert Louis Fenech. Ħabib antik tiegħi bil-Mosta, awtur kapaċi ħafna. Però aktar importanti mill awtur Mosti. Shipping prices have come down from their peak and we know that inflation is mainly being driven by food. Can the public expect to see lower consumer prices of retail goods at any point, or is this higher price level the new baseline? Thank God, għandi statistika għalija din is-ċirkostanza li l-inflazzjoni komparat ma' xerta qabel naqset. Xiex naqsu prezzijiet? L-inflazzjoni naqset, jiġifieri L-inflazzjoni naqset, jiġifieri ma komplewx jiżdiedu ma komplix tiżid l-istess rata, ekku. Ma naqgħux ma soċi prezzijiet. Le, ma diġ daqshekk aggressiva. Hopefully, ħankomplu naraw din il-trend kajmana li lna daqsxejn nistennew. Imma food prices have been heavily affected u nafu li l-basket kif edna huwa sensitiv ħafna l-food prices. Li da fl-aħħar mill-aħħar ħajjiżulta l-darbohra f'kola li hija straordinarja għal Malta, ġifieri last year kellna 10 euros. Din is-sena mhux se jkollna inqas minn 11 euros, ħadkun bejn 11 u 13 euros. Ġifieri it will reflect in a higher cola. We need to see prices calming down and lowering in certain aspects. Hopefully, kifet dan it-trend inkomplu narawh biex l-affarijiet jibqgħu jagħmlulna sens. Kifet din naraw ċertu kalmezza wkoll f'livell Ewropew. Aħna li naraw Malta ikun hemm daqsxejn delayed reaction. L-ewwel jiġri affarijiet in Europe u mbagħad naraw l-effett tagħhom Malta xarej wara u qegħdin nibdew narawha. Ġifieri hopefully fingers toes crossed, u Li kolna tnaqis over imma fuq menta ta' din. Jien onestament m'għandix daqshekk ma nafx daqshekk sewwa, ma m'għandix daqshekk tama. Biex ma tantx qed narana li biex nifhem li Alla ħares l-inflazzjoni tkompli birrata li għaddejja biex dik ħadd ikkalma. Imma li naħseb diffiċli li il-prezzijiet tal-affarijiet jibdew f'daqqa waħda jonsu. Ara, min xara li uħar edin naraw differenza fuq food prices. Per eżempju, semmejna it-sokkor, il-margarine, butir, daw skyrocketjaw bħala prezzijiet u kien hemm manka demostrazzjonijiet Franza mill-bakers u l-pastry chefs u affarijiet relatat ma' kif qegħdin jolew. U bdejna narawhom jinżlu, jiġifieri hopefully mikonna. Bdew jinżlu fi Franza? Bdew jinżlu le anka Malta ġifieri rrekordjajna a negative impact, ġifieri naqsu l-prezzijiet ta' daw, imma meta tpoġġi l-basket kollu f'salt, xorta kellna increase. Mhux increase b'saħħtu daqs kemm kien ikollna qabel. Ġifieri kellna eżempji ta' ċertu affarijiet li naqsu fi prezzijiet. Iva. Okay. Foodstuffs. Il-ħwejjeġ normali tara sales u affarijiet hekk, ma fil-foodstuffs ma taraħiex. Irrid ikun hemm vera ċaqliq fil-prezz biex inti tara. Okay. Qed naħseb biss xi ħaġa li
forsi għas irrelevanti. Għax tipo li tara fil-supermarkets huwa tipo jkun hemm dawn l-offerti. U qed nipprova nirraġuna jekk b'xi mod dawn l-offerti jkunux marbuta ma tnaqqis tal-prezz tas-supplier. Jiġifieri pereżempju jekk jien ton ta' żejt kont inġibu bil-euro Ollanda u se tinġibu bl-80 cents, nista' nfaqqalek special offer u qed ngħidlek li naqqas mill-ġimgħa l-oħra. U dik l-special offer tkun marbuta mal-fatt li s-supplier. Kemm hawn suppliers Malta fis-sens għal foodstuffs hawn suppliers dominanti? Bħala importaturi għandna livell ta' importaturi limitat. M'għandniex ġifieri għandna importaturi tal-foodstuffs li huma main importers, very important importers. Li daw ġifieri joqogħdu madwar mejda daqsxejn kbira, mhumiex ammont kbir ta' operaturi. Ovvjament imbagħad suppliers dawn di supply chain għandna ħafna iktar. Imma madwar mejda asra. Madwar mejda, le mhux hekk qed ngħid, imma qed niftakar kombinazzjoni. Qed niftakar kombinazzjoni. Meta daħlet il-COVID Malta waħda mill-eżerċizzi li saru fil-bidu li ngħidu l-importaturi kollha madwar mejda biex naraw li konna enough supply of foodstuffs. U li għedin nistokjaw bizzejet u affarijiet hekk għax iktar tard ġrat kien hemm ċertu stop exports ta' ċertu affarijiet minn ċertu pajjiżi. U ridna naraw li konna bizzejet supply. U niftakar punt partikolari fejn daw ġbarnihom madwar mejda. Minister reveals, artiklu ta' Diakono, jammer l dak mar sabbatical. Mux għalek għaw, xux edaw. Minister reveals Malta was facing a major xina qiegħed il-Bahamas. Mela, Minister reveals Malta was please ibqawek. Minister reveals Malta was facing a blood major għal kulħadd qed ngħid. A major food crisis last year, it made my blood run cold. Limun għal-Ministru? Dan kien fil-last year, ġifieri dan qed jgħidu February 2021. There, daw list made my blood run cold, Jimmy. I'm telling you. They're away from eating each other like zombies. Oh, Jesus, quiet, that's dramatic. I'm telling you, Jimmy. That might get him check, right? Niprofa nimmaġna ħajtek. But that's his inner voice. I'm sure that's his inner voice. However, when we spoke of his fears, Istraka muħelu għaw Timmy għamla ta' therapista ta' Clyde. They assured him that Malta had enough food stock to supply the island for 3 months and that they were already in contact with other countries to reach a fallback solution if the port of Genoa were to shut down. Genoa fejn mortien l-aħħar darba? Genoa jiġi mal-punent tal-Italja? Iċċekja li waħda fil-map. Ta' fejt iġi Genoa? Ma naħata fuq. Naħta fuq il-punent imma? Il-port ta' Genoa. Fun fact. Barra l-port ta' Nżon zgur Genoa kien. Ma jadrix li jem da. Le, hija xumbat bat il-karozza u tlajt Franza. Eżat. Fun fact, barra l-port ta' Genoa jek taqbat lanċa għal madwar sija u nofs tara l-baleni. Kontaf? Kontaf li fil-Mediterran għanna l-baleni? Għatmar nixi li nara jen. Rajna wahda u deġi s-sena l-oħra, għazin, uxina, dawċin. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk intitejn. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk tissegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Qafa sabru. Mela, mistoqsija numru 2. Min għandek ukoll il-rob. Yes. Mela, xi ħaġa li għaċċennajt għalija dwar kemm jiflaħ ikunaw retain points of sale fil-pajjiż. Retail, ux. Retail points
off sale fil-pajjiż. Hemm ħafna li jieħdu concessions sinifikanti fejn tidħol art pubblika. Eżempju, il-Lidl li għandhom ħafna outlets fuq ODZ jew li kellhom bżonn eċċezzjoni mingħand il-Parlament qed ngħid għal dan li ġie approvat dan l-aħħar f'Ħażebbuġ. Masna veri. Xi tgħidu dwar din? Dan mhux każijiet ta' unfair competition. Darba kont irrappreżentaw retailers żgħar, illum dawn kif qed iħossuhom. Hemm ċans li jsalvaw? Mela, ir-retailers iż-żgħar għadna nirrappreżentawhom, ma mhux ir-retailers iż-żgħar biss il-kbar ukoll. Li ovvjament ikunu urtati ħafna b'xi ħaġa għax ħadd ieħor biex jiftaħ supermarket kbir ieħor irrid jara kif il-Madoffi ħajrnexxielu jsib dan l-ispazju mirakolus li Malta huwa diffiċli ħafna ta' pjan wieħed għax Malta kemm dorrin bihom is-supermarkets pjan wieħed kbir. This space is very very expensive and very scarce in Malta. Imbagħad jiġi kill li kollu din il-concession fuq DZ. Għalfejn twielu dik bliema raġunament? Ir-raġunament, il-ġustifikazzjoni isibuha fil-fatt li dan ikun ħajkrea xi jobs, li dan ikun ħajmexxi xi prodotti lokali u affarijiet hekk. U ħaniprova ma nikkreax sitwazzjoni diffamatorja u hekk. So, imma this was very publicly contested. Sfortunatament fl-opinjoni tagħna what was promised in terms of concession deal is not always adhered to. Mbagħad once li nagħtu l-concession ħadd ma jagħti każ. Hija biex atroċi hu. Għax dawn l-affarijiet kollha eżemmejt supermarket Malti wkoll ħajprovdihom. Le, li joħloq ix-xogħol, li mexxi il-prodotti Maltin, eċetera, eċetera, ġieli. Hija diffiċli immens, ġifier dan anke ligi li ddiskutejnija ħafna, hija diffiċli immens biex inti tikkrea ikollok opportunità taċċessa l-istess tip ta' ħaġa li ngħatat il-supermarket bħal Lidl. It is regarded as a foreign investment. U meta tkun foreign investment, inti diġà għandek il-weġa li dan iħallas 5% biss taxxa fl-aħħar mill-aħħar. Għajli kif tikkompeti b'30% differenza fit-taxxa, tajjeb. U mbagħad daw it-tip ta' concessions. Kemm kbira l-art u kemm xtra? Mhux li qed tistaqsi lil Julian ġveru. Għandek abbenġu. Taf inti Rob. Itħol waħda u hekk isma' nsaqsik xi ħaġa. Rob, x'inhu? Central Business Centers, l-art ma xtriex il-Lidl. Kompanija Maltija li qed tiżviluppa ġabet il-concession mill-Parlament ħalli issa tikkrea lil-Lidl. Okay. Mela, naħseb semgħu naħseb qabad il-majk. Mela wija erġa' Dik hija art ta' Central Business Centers li hija kumpanija Maltija fil-fatt tal-art hemmhekk ta' Cortis. Huma sedin daw tal-istess Central Business Centers. Dawn qed jiżviluppaw huma ġabu l-concession mill-Parlament u issa jikkruha lil-Lidl, ġifier din mhux art li xtra l-Lidl. Ftemna. Alright, kien hemm storja simili tagħha dir lil-Lidl ukoll kienu. Madonna. Dawk li kienu s-serer, mhux ta' s-serer ġifieri, le, dik storja oħra ta' s-serer. ċaqnu. Dik storja oħra ta' s-serer. Mela, alright. Again, torbot ma' unfair competition, torbot ma' good governance, u insomma l-frustrazzjoni li qed iħossu dawn l-uħud. Ok, mela, mistoqsija li missju, ħanerġa' naqra waħda l-mistoqsija ħalli niżgura li nkunu weġibnija sew. Mela, xi ħaġa li aċċennajt għaliha dwar kemm jiflaħ ikun għaw retail points of sale f'pajjiż, hemm ħafna li jieħdu concession sinifikanti fejn tidħol art pubblika, eżempju l-Lidl, li għandhom ħafna outlets fuq ODZ, jew li kellhom bżonn eċċezzjoni mingħand il-Parlament qed ngħid għal dan li ġie approvat dan l-aħħar f'Ħażebbuġ. Xi tgħidu dwar din, dawn mhux każijiet ta' unfair competition? Correct. Darba kontu tirrappreżentaw ir-retailers iż-żgħar, illum dawn kif qed iħossuhom ta' żibel, skont is-sondaġġ, hemm ċans li jsalvaw dik ma ġibniex. Ir-retailers iż-żgħar
illum il-ġurnata bidlu daqsxejn il-makeup tagħhom. Ġifieri ftit għadek issib daw il-corner shops fil-lokalità, għadek issib imma saru minoranza kbira. Llum daw ħadu libsa differenti, ġew daqsxejn iktar standardized, because it became very, very difficult to compete ma' conglomerates bħal daw. Fil-fatt, mhux il-retailers iżgħar biss, imma anka supermarkets kbar kellhom jinaqdu flimkien biex ikollhom iktar saħħa biex ikunu jistgħu jikkompetu u jkollhom saħħa iktar fis-suq biex ikunu jkollhom iktar purchasing power biex ikunu jistgħu jikkompetu, which is very, very difficult kif edna. Benefiċċji fit-taxxa, red carpet treatment, u affarijiet it's not easy at all. Uphill. Very uphill. Yes. Plus kif qed tgħid inta għandhom purchasing power enormi. Eżatt, Malta hija parti mill-market isu Taljan. Ġifieri Malta tibbenefika kollox jiġi tru il-katamaran. Bil-prezzijiet li jibbenefika bl-istess purchasing power tal-Italja, eżatt. Mela, din il-ġimgħa smajna sodisfatt Rob. Okay. Mela, Christian Bonello li huwa dak il-ġentlom gustus hemmhekk. Christian Bonello, din il-ġimgħa smajna lil Prim Ministru, il-Ministru tal-Finanzi u l-Kap tal-Oppożizzjoni li jgħidu li għandna bżonn bidla fil-mudell ekonomiku ta' Malta. Li appartament il-PN biss qara dik. Però ħadd ma semma kif għandha ssir din il-bidla. Kif taħseb li Malta għandha tbiddel il-mudell ekonomiku tagħha? Kien hemm, ġifieri għamilna ftit aċċenn fuq il-value li tiżdied mat-turizmu, pereżempju, it-turizmu tal-edukazzjoni, turizmu niċeġ differenti. Però forsi tista' tespandi iktar? Le għandna pereżempju ovvjament mingħajr ma narmu dak kollu li kien hemm fil-passat għandna settur finanzjarju li ovvjament ġie challenge ħafna mill-grey listing li rridu nerġgħu naraw kif min saħħu reputazzjoni taħna biex nżommuh because it's a very good economic sector to have. Għanna settur tal-farmaceutika li diġà jaħdem Malta u nistgħu ninvestu ħafna iktar fih. Setturi differenti ta' manifattura li Malta ħafna mill-manifattura telqitna ma dawn ukoll they are very high value adding. Ġifieri rridu nsibu n-niċċeġġ tagħna, ġifieri hemm ħafna elementi li wieħed jista' jesplora. But we need to get to it. Ġifieri m'għandniex għalfejn nivvintaw ir-rota, m'għandniex għalfejn noħorġu bl-iktar shady business sectors li jistgħu jeżistu u ngħidu isma' ħanibdewhom from scratch aħna Malta. Kieku l-istess pompa tfajnija wara dawn is-setturi llum il-ġurnata għandna riżultati naħseb ħafna tajbin. Minflok ridna tfawa fiġnien il-gwira del-pompa. L-istorja. Naf ja. Mela, sodisfatti jew għaliex mistoqsijiet supplementari, anċillari? Tajjeb? Mela, x'jista' jsir biex isir aktar faċli biex jinfetħu startups ġodda u biex is-success rate tagħhom tkun aħjar? Jiena dejjem nappella ħafna li startups kemm jista' jkun jersuq qrib tagħna għaliex hemm ħafna opportunitajiet ta' finanzjament, ta' skemi, ta' support li your initial steps as a startup are very important and very delicate għax inti jkollok kapital limitat li jekk inti ma tinvestix bl-aħjar mod it can be very damaging for you. Ġifieri li inti tista' tagħmel xi ħaġa through funding li inti tista' tgħinilek innifsek billi jkollok a proper business plan. Dawn huma first important steps to keep li you need them under your belt meta inti qed tibda għandek ħafna unknowns, għandek ħafna diffikultajiet, għandek ħafna fejn titfa' flusek. So you need to be very careful with the first steps. Però l-gvern x'jista' jagħmel biex l-ambjent tal-startups ikun aħjar? Ara, hemm ammont ta' skemi li they are in place already to tap into. Nemmen l-aspett regolatorju jista' jimprovja. Ġifieri aħna l-burokrazija li tinkwetana fejn tidħol startups li wieħed ikun jista' once again jiftaħ u jkollu
operat bankarju. Max l-startup kultant tkun lesta u tkun ready to get going imminti li kollok 6-month delay kultant ma tiflaħix li inti kollok 6-month delay as a startup għax inti tkun lest laqt mix-xogħol u ħatibda minn għalik u mbagħad ikollok din it-tip ta' delay. Ovvjament skont is-settur li inti tkun fih jista' jkun għandek requirements oħra regolatorju mhux biss dan. Imma it's good to have someone to support you kombinazzjoni bħalissa għandna skema għaddejja li għall-startups qegħdin nagħtu free 1-year membership. Would you consider a startup? Would you consider a startup? What is the bracket for a startup? Definition of a startup? Normalment it is within the first 5 to 7 years of operation. Sold to John Malian, his Isra company membership fejn firma. Mela, Alex Portelli jistaqsi, il-Senior Temmek, l-ewwel community manager li għatkellu dan il-podcast. Alex jistaqsi, apparti li il-klim fieraħ u platitudnijiet mill-amministrazzjoni preżenti, mill-esperienza tiegħek, hemm impenn ġenwin min-naħa tal-gvern biex l-inkwiet tan-negozji li tirrappreżentaw jiġu indirizzati, mill-perspettiva tiegħi jidher li l-gvern irid juri li qed jisma' billi jagħmel press conferences ħalli jidher il-Ministru li qed jisma'. Però l-azzjonijiet ma jurux impenn. Actions speak louder than words. Huwa minnu? Ara aħna kifet aħna nispaċenzjużi ħafna, intuħ ċans il dak li jkun, ma naqbdux u naqilawlu rasu. We give them time to listen, we give them time to implement, napprezzaw li kulħadd għandu ħafna affarijiet biżi, mhux kulħadd ikun qed jistenna li lna nitlu fil-kamra u jaqbad jaħdem. Imma mbagħad għandna limit. Sewwa ġifieri aħna naraw li mbagħad ikun hemm action. And we start putting pressure, nużaw il-media, nużaw... Am I being used? Livelli. Namlu użu tajjeb tal-media. Tal-media tajba? Tal-media tajba, ekku. Speċjalment dawk li ħajkunu membri tagħna u hekk. Impartu jew jintik 10 patruni, inti tini 10 membri u... Mela, ronġaw xaħda. Tal-metu tajjeb il-sales, ġifiri. Xinuwa? Tal-metu tajjeb il-sales. Maddanna. Tal-papa. Ħadmet li għanna. Imma il-retorika politika kultant ta' jigda xej. Itom ġili tajtu għom pjanek, tipo, xider li f'moħħok għandek pjan pjuttost ċar ta' xandu jisir. Anka l-fat li spiex ta' tifhem li fl-istrateġija li tkun hemm impenn koordinat bej ministeri differenti, bej nies li għandhom responsabiltajiet differenti, tafu li qed tfittxu biex iżidu l-kwalità, din iżiduha billi tfittxu ċertu niċeċ, billi dawk in-niċeċ ma jkunux għandna tal-smoke u tal-Bitcoin or whatever. La ġewent neħajad li inti tfajt l-smoke ma l-Bitcoin, sa nerċivi dik il-telefonata u koll. Imma taf xinnajt, ġiri daw il-business dubjużi, biex jider li għandkom program pjuttost imlaħħam u b'viżjoni ta' fejn għandu jmur il-kummerċ pajjiżna. Nedejtu xi xorta ta' program, proġett, proposal? Għal kull budget, innedu program tal-budget, għal kull elezzjoni innedu manifest qabel, għal kull konsultazzjoni pubblika li toħroġ ta' strateġija namlu il-feedback tagħna u ngħidu aħna fl-opinjoni tagħna fiex għandha twassal din l-istrateġija u kif għandna nagħmluha. U ħafna mill-affarijiet għandhom ikunu pjuttost basics għal policy makers, ġifieri inti il-politika ma tistax tkun dik biss li tieqa fuq il-karta. Ni fl-aħħar mill-aħħar you need to make policy, not write policy. So ma nafx għalfejn nintilfu daqshekk imbagħad fl-implementazzjoni jista' jkun prioritajiet differenti bejn minister differenti għalhekk xi ħadd irid jaqgħadhom biex we start getting a move on. Malta Taħseb li l-problema hija d-demokrazija fis-sens li għandek bżonn li inti bħala ministru iġġal il-dak li jkun iħossu tajjeb tal-immediate gratification. Biex ta' jiena bħala ministru nerġa' niġi elett u għal daqstant
minix sen nagħmel mod li spiex tal-karozzi ma joħorġux iktar fit-toroq għax għall-ħares qed inkun eżaġerat. Imma li minħabba li rridu nerġgħu niġu eletti jonqosna l-kuraġġ milli nieħdu ċertu deċiżjonijiet li huma tawġieħ. Id-demokrazija kultant hija l-problema ma hija soluzzjoni wkoll. Ġifieri aħna naraw politikanti li għandhom vision waħda li jisma' kemm jista' jkun ma nqallibx l-ilma, kemm jista' jkun ma nikreax aħjar kważi ta' parsi nagħmel xi ħaġa u ma nagħmel xejn biex ma nirfes fuq ħadd. Imma meta mbagħad l-opinjoni pubblika tinbidel u tridek tagħmel xi ħaġa fuq xi ħaġa, ġifieri f'daqqa waħda għax l-opinjoni pubblika fuq il-konstruzzjoni inbidlet, f'daqqa waħda ħanamlu riforma ta' saħħa u sigurtà, f'daqqa waħda ħanamlu hekk, f'daqqa waħda ħanamlu hekk, jibdew ħirġin l-affarijiet kollha ġifieri that is why it is important li hawn għajta nazzjonali fuq ċertu affarijiet u għalhekk importanti li anke n-negozji jkunu magħhom. Biex jaraw li jisma' there is national consensus biex imorru f'direzzjoni, ġifieri l-fatt li inti ma tagħmel xejn that costs you votes as well. Sewwa, jekk għandek il-maġġoranza li tridek tagħmel xi ħaġa, you are there to win the majority. Jiena aktar ċiniku minnek, sewwa. Jista' jkun. Bil-forsi kolli nkun hekk jiena. F'dan rigward. Hope is the last to die. Jgħidu. Inkella nieqaf. Għandi ħafna tama. Imma f'din id-dilemma, jenħos li hemm l-element tal-flus f'dik is-somma fis-sens u tkellem fuq il-kostruzzjoni, semmejt il-kostruzzjoni. U il-kostruzzjoni huwa vera case in point. Għax il-kostruzzjoni ilu l-Malti mxebba bil-kostruzzjoni eżaġerata. U kellu jmut ġampo Zofija, kella tmurt Mirjam Paċ, kellhom jisfronda, kella Janet Walker tispiċċa bla dar, kellhom jisfronda u ma nafx kemm il-proprjetà, kellhom imutu ma nafx. Aħna kemm mietu s-sena l-oħra nies fuq sit ta' kostruzzjoni biex għed ammont redikolu. U l-aħħar darba kontrastajtu pereżempju ma' kemm imutu fid-Danimarka li hemm ħafna iktar nies jaħdmu fil-kostruzzjoni u aħna spiex ta' short time immutu. Eżatt, aħna mitu 9 sena l-oħra d-Danimarka kollha mitu xi 4 jew xi ħaġa kien. Però f'dik id-dilemma bil-flus, f'dak il-miżin, jiġri vera li il-poplu jixtieq li jara bidla fil-policy, però mbagħad ukoll il-partiti għandhom dejn ma jispiċċat. U dak id-dejn minn x'imkien irid jinfeda. U ħafna drabi jinfeda minn dawn it-tip tal-lobby groups kbar li jifilħu għal dawk tip ta' djun u toqob finanzjarja. Allura meta inti tiġi bħala policy maker tiġi f'dik id-dilemma minkejja li jkun hemm il-pressjoni mill-elettorat supposta tirrappreżenta biex tagħmel bidla fl-istess ħin tgħid imma jien hekk nagħmel din il-bidla mhux se nieħu il-finanzi. U jiena naħseb li fl-aħħar jirbħu il-finanzi għax mingħajr il-finanzi ma tgħix u spiex, Diment li ma jiddeċidux li jisma' il-partita jiffinanzjahom l-istat mal-ewwel trid tħassu d-dejn. Ma nafx għandek xi kumment. Ara, hija frustranti ħafna u rajna li rġajna bdejna b'din il-quest li noħolqu liċenzja l-kontratturi. Li from the original plan qegħdin naraw already a very watered down ambition. Ġifieri realizzajna li fin-19 xej kellna setta regolamenti li ħadd ma kien jagħti każ. U llum il-ġurnata għadna qas aħna lesti li nġorruhom dan is-setta regolamenti. So diġà qegħdin naraw li l-ambizzjonijiet li tlaqna bihom li kontrattur liċenzjat għandu jkollu A, B, C, D, E, F, il-basics, diġà qegħdin naraw li probably il-basics ħajkonna nistennew iktar għalihom and it will take another 5-7 years biex ikonna l-basics. Dejjem tittibda minn ximkien għax minn 19 xej għax ma minna xej, bqajna fej konna, ġifier tal-inqas in 5 years. Imma frustranti u li tistenna iktaru. Irrid si kollok daqsxejn dem. Ikolkom taħdidiet ma' nies fil-kostruzzjoni intom? Għanna,
negozji li huma in construction as well, u mhux kull negozju li huwa fil-construction huwa tal-istess kwalità. We don't represent particularly the construction lobby, imma għandna membri li huma developers biex ngħidlek mhux kontratturi partikolarment kbar li ukoll joperaw fis-suq, għandna kontratturi wkoll. X'inhu l-feedback li qed tieħdu fuq dawn ir-riformi minn għandhom? Ara, min hu organizzat normalment ikunu n-nies li jkunu parti minn assoċjazzjonijiet u affarijiet hekk. Min hu organizzat huwa lesta liha. Human resources is a challenge kif inhu għal setturi oħra, ġifieri meta inti tgħid li jrid ikollok persuna kwalifikata, liċenzjata li taf x'inhi tagħmel fuq kull sit. It is a challenge, imma they need to make it happen. They need to make it happen. Ġifieri jekk qed isir demolition fuq site, ma jistax isir demolition mingħajr ikun hemm persuna li hija kwalifikata fuq kif għandu jsir dan id-demolition, mhux basic naħseb. Interessanti għaliex, ovvjament da regola bħal dik ħad titfa' peace fuq in-negozju. Fuq negozju li inti tirrappreżenta. Però minkejja da inti qed tippreżenta bħala pass fil-pożittiv, m'intix tiġġieli daw it-tajt li ismani strada ħajkolna. Imma da minn ħajħallas għalih dal-bniedem, mhux aħjar ħallas għalih dal-perej tal-fejqiet. Biex għalfejt ir-raġuna li huwa pass il qudiem minkejja li uħud minn negozji li inti tirrappreżenta se jkollhom jagħmlu din il-bidla u din il-bidla ħajkollha impatt ekonomiku. Ħajkollha impatt finanzjarju fuqhom, imma dawn bħalissa bħalma ġara fil-passat f'setturi oħra, there is a very, very bad name on the construction industry, sewwa. U ħafna minnhom mhumiex komdi b'dan il-bad name u jridu jibdew jaraw kif jelevaw l-istandard fis-suq. Min hu diġà ta' standard aħjar minn ħafna operaturi oħra. So għalihom li jnollu l-standard hija xi ħaġa pożittiva għax ħatkun eqreb tal-operat tagħhom avolja jridu jagħmlu daqsxejn investiment, imma jkollhom livell ta' serjetà li kulħadd inti qed tikkompeti ma' nies li għandhom l-istess standard tiegħek, mhux ma' Abigail li ramat illum u ddeċidiet li taf tibni, taf twaqqa u taf tagħmel kollox u m'għandix biex taħdem u tmur tiġbor in-nies mit-triq biex taħdem bihom u hekk dan il-livell li qegħdin naraw bħalissa. U dawk l-aħħar mill-aħħar qegħdin jikkompetu flimkien, jiġifieri sakemm inti ma tollix l-standard ħajibqa' nieżel u ħajibqa' jinġibed l-isfel. So dawn jiena nemmen xi tip ta' hemm minnhom li jkollhom xi tip ta' pride fix-xogħol li jagħmlu, mhux kulħadd jagħmel l-affarijiet u jgħix mingħajr riskju, jgħix jaf li qed ipoġġi l-ħajja tan-nies f'periklu u jirnexxielu jorqod kuljum fuq l-imħadda b'mod normali, ġifieri hawn min ikollu daw il-concerns u ma jridx daw ir-risks fuq. So għalhekk qed jiġu mill-qwa. Mela, Mark Patch jistaqsi. Recently there was a change to the parental leave law on a European level, whereby fathers are allowed to have more days off when they are having a child. This now allows for 10 days of parental leave versus 1 day apart for some other benefits, but it is still a small number compared to what other models that Nordic countries have adopted. What are the views of small and medium enterprises on this topic? Is this seen as a burden if it is increased? Mela. Vested interest. Li ma kappell tilbes u daw tal-familja Li ma kappell tilbes dak il-każ. Interessanti dik id-dilemma, speċjali l-imparti ta' l-identità tiegħek hija l-iktar integrali għal dak li inti taħseb li inti fil-kuntest tal-eżistenza ta' Abigail Mamo. Tinsix li kull business owner u kull negozju huwa familja fl-aħħar mill-aħħar. So, ġifieri bħalma ngħixu aħna d-dinja tal-familja jgħixu huma. Mela, from 1, which was ridiculous, going to 10 from 1 year to the next is no easy feat. So, imma ovvjament ħloqna standard Ewropew, once again, li biex naraw li ċertu benefiċċji
ikunu komuni. So 10 days was difficult to carry. Inti għandek ħafna rġila u qed nara impjegati miegħek, daw kollha huma feta żgħira, daw sa sena ilu kiku kellhom it-tfal. Kont dbati ġurnata waħda, issa ħadbati 10 ijiem għal kull wieħed. Ġifieri it is an impact, ma tistax tgħid li mhijiex impatt. Il-ħsieb tagħna kien all well and good, di xi ħaġa li hija importanti for work-life balance, xi ħaġa importanti li trid issir, però f'dan il-każ il-gvern kellu jġor biċċa mill-burden. Jiġifieri. Jekk inti ħajkollok nies assenti iktar u b'mod kumulattiv dawn jirrappreżentaw ħin sostanzjali, sewwa għax meta inti għandek negozju żgħir, jew anke meta għandek negozju kbir meta taqgħod it-10 days flimkien, dan jirrappreżenta livell ta' absenteeism mix-xogħol għax mhux ħajkunu hemm xi ħadd irid jagħmel xogħolhom. Tajjeb, jiġifieri inti bħala negozju diġà qed tara how to replace that time, jiġifieri jew ħares għax il-parental leave. Il-parental leave mhuwiex l-unika ħaġa li daħlu affarijiet oħra relatat mal-istess direttiva. U inti tara kif ħadd irreplaceja dan l-increase absenteeism mix-xogħol għax ma jkunux hemmhekk għax ikunu barra on leave. Ġifieri inti bħala negozju tittara li tħallas riżorsi addizzjonali jew overtime jew inkella ddaħħal riżorsi oħra to replace. That's a cost for you. So this was a social measure għalfejn il-gvern tal-inqas ma jgħinx in-negozju u jħallas il-kost tagħha. Tajjeb, jiġifieri għalfejn il-gvern mar qabel xi ħaġa tajba, imma mbagħad the business will be footing the bill alone. Sewwa, mela. Aħna din naraw 3 partijiet fiha din. Hemm l-impjegat li ħaj jibbenefika mill-10 ijiem. Il-gvern li qal li jisma' this is a social right u nixtieq intilhom il-ħaddiema u hemm il-business li ħajkun qed iġorra kollha. Tajjeb, jiġifieri naħsbu li il-mod ta' kif inġarred di ma saritx bl-aħjar mod. Sfortunatament kif għadt l-Unjoni Ewropea tik il-policy direction u ma tgħidlek xi tagħmilha. Tgħidlek imbagħad jiddeċiedi l-istat membru min ħajħallas għaliha. L-istat membru iddeċida sa fejna fjena jekk niftakar sew li għall-ewwel sena ta' implementazzjoni titħallas mill-gvern u mis-sena ta' wara law titħallas min-negozju. Dan huwa li ddeċida l-istat tagħna. Dak huwa li ddeċida l-istat tagħna. U intom ovvjament din l-idea topponuha. Aħna naħsbu li setat tinġar b'mod ħafna iktar bilanċjat. Ġifieri maħniex kontra it-10 days, maħniex kontra il-valur li wieħed jagħti lill-familja, imma ovvjament there is an impact on the business u diġà dak l-impatt għajkun qed isofri in-negozju jekk ma jħallas għalija di. Issa l-gvern seta' jerfa' biċċa minna di u jgħin il-negozju b'din iż-żieda. That is our position. Fil-kontesta ħafna dberbi ieħor, naħseb stajna nifrankaw banda u ifhimni. nagħtu daqatit banda oħra. Kif għadd, din mhux ġast il-kwistjoni tal-10 ijiem. Hemm aspetti oħra relatati ma' din id-direttiva li meta taqqat kollox flimkien carers leave u affarijiet differenti, it can make up quite a substantial amount. Issa min ikollu negozju żgħir jifhem li negozju mhux birbla qiegħ għaddilu l-kont għax dak iħallas. Taf kif inti f'daqqa waħda ma tkunx qed tistennija di, tkun għamilt il-projections tiegħek f'daqqa waħda tit takkawunti għaliha. And it can have a dent on the business. Partikolarment nasib f'kuntest ta' stressi oħrajn kumulattivi. Ovvjament fis-sens li mhux qed nara pereżempju nipprova nitfali lil nifsi fiż-żarbun li kieku Julian per eżempju jiddeċidi jsir papa. Biex ta' ħanħossu nuqqas għal 10 ijiem. Però huwa wkoll naqra difek ma narax fiċċu naħseb. Imma li fis-sens li għall-ħarġ fil-projections tiegħi
ma tfajċ il-potenzjal li jistja Julian jaf jagħmel dinna fi weġġa u jagħmel xar barra pereżempju. Biex dik hija parti mill-tbassir li tagħmel inti meta tkun qed negozji u contingency. Importanti li tagħmilha wkoll, imma kif qed it's not just about these 10 days, hemm issa l-ammonti they escape me, ma hemm ammonti li mhux relatati mal-parental leave biss, imma hemm ammont ta' xhur li wieħed jista' jiddeċiedi li jagħmel il-bot mix-xogħol. Meta jkollu tfal taħt ċertu età u hekk, ġifieri cumulatively jista' jkun hija expense mhijiex żgħira. Okay. Alright, mela, isma' dik kienet l-aħħar mistoqsija minn naħa tal-patruni u saqsejtek naħseb biżejjed affarijiet għallejla. Għandek xi ħaġa li tixtieq tgħid qabel ma tagħlaq? Ma nagħlqu? Naħseb għedna ħafna veru. Mhux partikolarment naħseb kienet hekk esperjenza interessanti ħafna lija. X'għamilha interessanti? Il-flessibilità tad-diskussjoni u fl-istess ħin it-teknikalità tad-diskussjoni imma fuq sitwazzjoni daqsxejn iktar soċjali ħanejtek għamlita interessanti għalija din il-mod ta' kif nista' nippreżenta ċertu argumenti. Jien nipprova nagħmlek kemm jista' jkun rilassata ħalli l-affarijiet jingħadu interament u jingħadu li anke nagħmlu ħafna joining the dots u affarijiet hekk biex mhux faċli jkollok taħdita teknika bħal di ta' sekħin biex għax 3 sigħat or whatever biex impenjattiva allura nipprova kun nservi ta' distressor anxiolytic jgħidulu anxiolytic tal-limt kelma il-brat lura. Taf x'inhu anxiolytic? Xi ħaġa li tnaqqas l-ansjetà. Equals not me fil-ħajja ta' Julian, I know. Mela, ta' bil-ħaq nfakarkom li il-biljetti għal-Festa Santuwa li nwedkom se jkun party kif imiss, se jkun party fejn se nieħdu buzz bħala komunità wara sentej li jessalna nafu l-xurxin. Se jkun hemm attivitajiet varji, bands doqqu, se jkun hemm podcast live fejn tistgħu staqsu niltiedu intom, dokumentarju, party kbir, dan kollu ġewwa il-każin tal-Madonna ta' Grazzja ta' Ħażabbar, itlu fuq showshappening.com għal biljetti Festa Santuwa. Jekk għadkom intom x'parti mill-komunità tal-Patreons, ma nafx ħanajlek bro, ma patreon.com/John Mallija biex tissieħeb tingħaqad u tkun hawnhekk magħna fl-istudio biex tesperjenza taħdida live u ħafna affarijiet oħrajn, imma iktar biex il-Patreons jinvera napprezzhom għax illum il-ġurnata u ma hija komunità li tin ħafna kuraġġ biex inkomplu nagħmlu dak li nagħmlu insomma. Mela, Abigail, immensament grazzi tal-ħin tiegħek. Grazzi inti. Aħna miftemin ħampartu xi ħaġa veru. Ma nasitx istrajt għal-closing. Ħanibqa' msitla. Le vera għandi ħafna affarijiet ngħidlek. Mela, patreon.com/John Mallija, like, subscribe, Festa Santuwa, narakom fuq il-palk hemmhekk dakinhar għall-baż kbir. Saħħit għalissa, għal tajjeb. Mela, tlaqna?